Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għal il-podcast tal-lum, flimkien mi għandi wieħed mill-ikbar ħbirti, Kevin Falzon. Mela Kevin, xtaqt inkellmek fuq il-dokumentarju ġvera Looking Forward fuq u l-ktieb li ħireġ. Mela, il-dokumentarju kif inti taf għax ovvjament kont involut fih. Għalek Looking Forward, man. Mexek, kien proġett bejnietna, għamilna proġett, jiena inti u Mirko. Dan id-dokumentarju jinvolvi ħafna xogħol, fis-sens u morna f'siti differenti biex ġbidna biex insomma jinvolvi xogħol li format esperjenza avventura lina wkoll, tallimna wkoll, tallimna naħdmu flimkien, nikkoperaw flimkien sewwa. Tfajtni f'toroq lilhom il-ġurnata. Ġifieri. Għax aħna nitalmu minn xulxin. Aħna studenti. Biex jekk żguru, dik qatt ma nifqu nkunu studenti, aħna dejjem nitalmu. Id-dokumentarju jitratta dwar mhux essaġ dwar Atlantis, sewwa, iżjed nibbaża fuq it-tempi ta' Malta. Sewwa, issa minkejja l-fatt illi d-dokumentarju fih sagħtejn illi tajd l-istra kemmu twil, veru twil u fih ħafna informazzjoni. Mal-ewwel jgħaddu, kif taqbad tisimgħu terġa' tmur tibda tisimgħu mill-bidu. Iva, ovvjament tittaraħ darbtejn biex imbagħad bħal meta tara film ikun komplikat tittaraħ darbtejn biex tibgħu anke jekk lid-darbiet. Però miegħu biex nakkompanja mbagħad id-dokumentarju bħalissa qiegħed fil-fażi qiegħed nikteb ktieb ieħor fil-fatt il-kitba lesta tal-ktieb illi sa jakkompanja d-dokumentarju fuq il-tempi ta' Malta u ta' Għawdex tal-arċipelago Malti sewwa. Il-dokumentarju bażikament huwa framment żgħir tal-ktieb. Għaliex fil-ktieb hemm ħafna informazzjoni illi fid-dokumentarju mhuwiex inkluż. Sewwa, jiena qiegħed nimmira illi bħala xogħol min-naħa tiegħi jkun lest sa dan ix-xahar ikun lest fis-sens mbagħad ovvjament nibdew aħna l-proċedura, l-proċess biex naraw insibu venue fejn se nagħmlu għax ovvjament meta rridu nruħda mod pubbliku sewwa u se jiġi ppreżentat il-ktieb il-ġdid li se jakkompanja d-dokumentarju. Onorati ġifieri li komparti minna del-biċċi tax-xogħol. Nirringrazzjak ħafna. Ta' xejn, anzi nirringrazzja lilkom tax-xogħol tal Inti l-mastermind jiena. Mastermind xejn. Jiena nieħu pjaċir dawn l-affarijiet jiena hawn min forsi huwa xogħlu dan sewwa, però jiena dil-avventura jekk li titfani f'toroq fisqaqin xi kultant nintelef fihom għax jifqgħu li litteralment moħħi mal-lena tiegħi. Nidħol nitkellem miegħek għax eżempju jiena eżempju ma naqbilx ma kollox miegħek. Imma mhux ovvjament. Inti kontra ta' dak li ngħidlek jiena ma niġġieldu qatt. Dak dialogu ħelti ħafna f'saħħtu. Jiena infatti meta xi kultant ikolli mhix dibattitu għax dibattitu qisu meta jkollok dibattitu isek inti qed tiddibatti għal ħajtek. Meta nara dibattitu bejn żewġ persuni jiena nibda ninnota. Għaliex inti meta tistudja l-filosofija qed tosserva. Inti osservatur, qed tara x'inhu jiġri mhux qed tisma' id-dialogu, qed tara x'inhu jiġri, qed tara 360 u kollox, kull frame qed tara. Mela inti għandek żewġ persuni li qed jisħnu totalment kontra xulxin. Mhumiex qed joħduha personali. Sewwa, minflok ma jżommu l-argument ħelti illi dak li qiegħed jara l-programm jew id-diskussjoni se jitgħallem xi ħaġa minnha se jibqgħu bla tweġiba daw in-nies, it-telespettaturi. Għaliex inti qiegħed tara letteralment argument tnejn min-nies, żewġ pjattaformi differenti, wieħed irid jgħid tiegħu u l-ieħor irid jgħid tiegħu. Però meta jkun hemm żewġ persuni illi se jidħlu b'dik il-mind frame, isma' jiena se nidħol hawnhekk mhux biex nuri kemm jien bravu. Se nipprova nagħti dak li naf.
U jekk dak li qiegħed jitkellem miegħi jaf xi ħaġa illi jiena ma nafix, nismaħħa ovvjament mhux se ngħidlu all right, tajba di, jista' jkun hemm stanti li ma naqbilx magħhom ukoll. Sewwa, però għax jiena dak it-tip ta' bniedem illi inħobb bħala sorsi nuża sorsi. Nipprova nevita ħafna l-internet. L-internet nevitaħ, letteralment nevitaħ. Jiena eżempju, il-xogħol li għandi rigward dan il-ktieb li qed nitkellem dwaru ta' tempji ta' Malta, kelli nuża sorsi primarji. Ovvjament, ma nistax niddependi minn fuq filmat minn fuq YouTube, sewwa, jew inkella smajt teorija mill-allura ħan niddependi nibbaża fuq għax-xogħol tiegħi għax ix-xogħol tiegħi huwa personali huwa tiegħi. Mill-allura rid jiena nikkomunika ma' entitajiet, awtoritajiet stabiliti għaw Malta, li ituni il-data, l-informazzjoni, però ovvjament jiena minix mainstreamer. Jekk jiena l-mod tal-kelma għandi bżonn xi informazzjoni mill-Heritage Malta, jien se nikkomunika ma' Heritage Malta. Heritage Malta ovvjament ituni permess naċċessa l-arkivji tagħhom. Ovvjament mbagħad ituni permess biex nippubblika ċertu ritratti, ċertu informazzjoni. Però jiena ma jfissirx li naqbel kollox mal-Heritage Malta. Sewwa, imma mbagħad dik sta għalija kif se noħroġ l-informazzjoni, minix qed ngħidlek se noħroġ affarijiet bombastiċi, affarijiet illi huma bekkjati b'evidenza, b'knowledge, b'intelligenza, u m'hemm xejn ma jidħlux affarijiet diffieri li ngħidu ħan iddevjaw mir-realtà. Sewwa? Jista' jkun pereżempju għax jiena mhux dejjem noqgħod fuq is-sors primarju, jista' jkun lek is-sors primarju. Għandek bżonnu s-sors primarju. Għandek bżonnu, ma jista' jkun li kien Martika Żmerċ is-sors primarju eżempju, fim? Għax allura jiena nipprova nevalwa kollox għalhekk. Imma meta tgħid is-sors primarju inti bħala studju? Bħala studju. Mela, jiena ngħidlek bħala sors primarju. Mela immaġina jiena. Jew ħalla xi ħaġa barra, fim? Le dik imbagħad fidek. Mela ħa ngħidlek biex ngħidlek x'inhu s-sors primarju. Is-sors primarju huwa bażikament. Mela l-iskavi. L-iskavi, jiena ma kontx preżenti fl-iskavi, sewa sa dawn ħadu ir-rapporti ġew irreġistrati, issa jiena għal-mod tal-kelma jekk nimxi fuq ir-rapport u sa nimxi fuq ir-ritratti tal-iskavi, issa jekk għal-mod tal-kelma Temmistok l-eżammit għal-vi mill-li raw, jiena qed nara ir-ritratti, ovvjament ma kontx preżenti u għandu iżjed xena kompleta ta' xraw marax għax u kien jgħix mit-senilu meta sar l-iskaf tal-ipoġew għal-mod tal-kelma. U fra magri, jiena ma kontx hemmhekk u miżjed għandhom perspettiva minni, però jiena peress li jien limitat għax ma kontx hemmhekk dak iż-żmien, għandi affarijiet oħra li nista' noħloq ħanajdu hekk teorija x'da fl-aħħar mill-aħħar kulħadd teorija għandu, da eżempju Trump, David Trump, li ju arkeologu Ingliż eminenti, sewwa, magħruf ħafna u hawnhekk għamel ħafna xogħol siewi, ħafna xogħol tajjeb hawn Malta fil-arkeoloġija, ma kienx fi żmien Temmistok l-eżammit taqqas. Sewwa, ġifieri għalkemm studja x-xogħol arkeoloġiku li għandna u Malta dawn teoriji, eżempju minn fejn ġew l-ewwel Maltin, l-ewwel nies li jibnew mbagħad it-teorija tagħhom minn fejn ġew in-nies ġew minn sqallija jgħidulek. Allura ħafna mill-arkeoloġi, ħafna mill-istudjuż jekk jorbtulek ma' dik it-teorija. Xi ħadd kien hemmhekk liha. Allura din it-teorija ma nibbażax fuqha din it-teorija. Jien eżempju jiena li għat-tempji ta' Malta huma iktar antiki milli jgħidu. Mhux hekk. Għax jekk tara kif huma magħmulin tat-Turkija u kif huma magħmulin ta' Malta jidhru iktar primittivi minn tat-Turkija. Ma tix tillimita ruħek minn dak l-aspett biss. Inti mhux qed inmerik, sajjan, mhux qed inmerik, inti għandek qed tosserva. Qed nosserva, eżattament. Però huma totalment żewġ strutturi differenti. Taħseb? Ħafna. Allura kif hemm il-kartrax fil-ġiex postijiet? Le ma dik m'għandix taqsam. Għax il-kartrazz għall-kartrazz qed tgħid għar-raddi. Ir-raddi intużaw minn ċiviltajiet li ġew wara żmien Neolitiku wkoll. Taħseb? Mhux qabel. Għax inti għandek Sardenja, Tunis, Malta, il-Greċja u t-Turkija ssibhom daw. Iva.
Voldi li daw kien hemm ċivilizzazzjoni li tuża l-istess sistema kienu jużaw ma' xi ħaġa. Ma tex kienu jużaw ma' l-erogation jew għax m'għandhomx 5 degrees slope biex ikun jista' jimxi l-ilma ma jiġi stagnat. Imma dik imbagħad minħabba li forsi kienu jitrasportaw l-ilma li jiena nibbaża ħafna fuqha. Il-kustjoni fejn jitħlu ir-raddi hija ambigwa ħafna. Sewwa għaliex nies li jom jistudjaw dan is-suġġett mela jiena ma nistax ngħidlek li nistudja 20 ta' snin fuq dan is-suġġetti li 15-il sena. Sewwa mit-2010, ġifieri t-teorija li ħan ippubblika sa fi żmien ġejjieni nittama sa x-xahar li ġej. Se nippubblika bażikament 15-il sena xogħol. Sewwa f'400 paġna. Naħseb jiena is-suġġett tat-tempji bejn meta isek tipprova tikkumpara ċiviltà li kienet eżistenti fit-Turkija sewwa u ċiviltà li kienet teżisti Malta u Għawdex mhumiex komparabbli illa għaliex totalment differenti. Anka jien mhux qed ngħidlek il-dating tal-arkeoloġisti huwa letteralment ħażin sewwa. Ma għax għandek kompleks taħt l-art it-Turkija li huwa enormi u għandek kompleks taħt l-art li jetaw Malta. Mbagħad għandek dawk it-tnej, u mbagħad insibu kompleks simili tagħhom it-tnej. Il-Kolombja. Meta tgħid taħt l-art għall-Epoġew qed tgħid. Bħall-Epoġew. M'hawnx dak imkien ma bħalu fid-dinja. M'għandekx tat-Turkija dak il-kompleks taħt l-art. Le ma dak m'għandux jaqsam qed tgħid tal-Derinkuju. U għandek ieħor il-Kolumbja bħalu. M'għandux jaqsam. Laqas tal-Kolumbja differenti wkoll. L-Epoġew ta' Malta huwa uniku fid-dinja, m'hawnx bħalu. Imma xorta kienu jħaffru taħt l-art. Billi iva mela le. Ħafna minn nies fi żmien meta morru fi żmien agrikulturali sewwa. Ħafna minn nies kienu jgħixu fl-erien. Anke ovvjament fi żmien Neolitiku, fi żmien il-Bronz, kienu jfittxu l-erien. Għax inti għandek dar lesta, bażikament. Sa żmien il-kavallieri kienet għandna. Sa żmien il-kanka sa żmien l-Ingliżi. Sa żmien l-Ingliżi hekk kont ħanejlek fil-belt u kienu kienet hemm in-nies jgħixu ġolerin. Infatti meta ġie Athanasius Kircher fis-seklu 17 sewwa huwa dokumentat illi meta żar minn ix-sejr żbar ar il-kbir, mhux dak il-ar biss, dak il-kaverna biss kien żar diversi kaverni Malta u Għawdex u kien kiteb Mundus Sotterraneum. Sewwa li kien ġie inspirat minn nies cave dwellers li jgħixu ġolerien. Ġifieri sa ftit ta' snin ilu. Sa mit-sen ilu kien hemm in-nies jgħixu għar il-kbir. Ostjara kif kien iġibu fil-qalzit kieku kien insabu l-ħajpoġijum dak iż-żmien li ġie. Le mhux hekk l-Epoġew huwa. L-Epoġew huwa post li jaffaxxinaku. Tant hemm affarijiet ġo l-Epoġew illi tant hemm affarijiet misterjużi u tant huwa l-acoustics. L-acoustics hemm ħafna affarijiet. Id-diżinji ta' mas-saqaf. Dawk id-diżinji ta' mas-saqaf. Dak issa meta fil-ktieb hemm ħafna affarijiet. Taf x'in it-teorija tiegħi ta' dawk id-disks li hemm fis-saqaf impinġin għalija UFOs. X'inhi le ma nafix. Le m'għandix taqsam. Jisom UFO, saqat in-nota, inti meta tħares il fuq ħatara UFO. Men, UFO ċirku ħajkun. Jekk inti tara eżempju l-muniti ta' Franza, ħatara UFO b'żewġ vleġeġ. Fuq il-munita ta' Franza ta' dak iż-żmien l-antik, jiġifieri dejjem kien hemm isa il-bniedem qed jara dal-UFO ħajpinġih mal-ħajt, apparti minn hekk imbagħad hemm dawk ishom għajnejn u mnieħer fin-nofs. Jekk tara l-għajnejn kif huma mpinġijin, ġol ħajpoġihom l-ostja jisom grejelin, l-għajnej ta' grejelin. Jiġifieri kulħadd jinterprethom b'mod differenti, imma jiena open għal kollox. Għana ngħidlek bniedem li kollu moħħu miftuħ. Sewwa, jiena persuna li smajt ħafna teoriji, nilqaħħom, niproċessom, u mbagħad nara xemm tajjeb u ħażin, ma jfissirx li għax jiena għaddiet mill-arbil tiegħi allura tajba, għax jiena ma naraħix bħalek ħaġa, tifhem inti tara minn perspettivi minn angli differenti. Però naħseb jiena id-DNA tagħna hija maġuna illi bażikament sa ċertu livell kollha nħarsu l-istess ħaġa mill-istess aspett u kollha nifhmuha mill-istess tip ta' mentalità
Sewwa, però mbagħad ikun hemm ċertu każi illi aħna niddiferixxu mill-opinjoni tagħna. Sewwa eżempju minn dan l-aspett tal-aljeni. Fuq dirrit inkellmek pereżempju meta għamilt l-out of body experience, ma jan komplu fuq. Mbagħad naqbdu fuq dak ukoll. Ejja xar fuq di li qed ngħid insomma, issa nkomplu. Aħna f'dan il-programm nistgħu ngħidu nistgħu niġru fejn irridu. M'għandniex restrictions fuq dan. M'għandniex restrictions. Li kont se ngħid, ġifieri jiena wkoll tħalt fis-suġġett tal-ufoloġija u fis-suġġett ta' entitajiet interstellari, ġifieri però ma norbotx kollox magħhom. Int qatt rajt wieħed jaħdem. F'liema sens? Fil-viċin. UFO? Li qatt ma ngħid jiena. Ngħidlek, darba minnhom kelli esperjenza. Tiffakjalek moħħok. Darba minnhom kelli esperjenza. Darba fit-2011 kont organizzajt UFO Contact Meditation. L-ewwel CE5 mela li saraw Malta. Fit-2000 ma nafx kienet saret qabli xi ħadd tagħmilha qabli, però fit-2011 meta kont qed nagħmel is-seminars Gnosis Angeljari jiena kont organizzajt UFO Contact Meditation fit-2011 konna għamilnija din ġo l-għali ta' ħabib tiegħi, għandhom l-għali ħaddingli, sewwa, u kellna dawn il-lasers, u jekk xi ħadd jinnota l-ewwel konna nagħmlu meditazzjoni kif nagħmlu makit, sewwa. Mbagħad wara l-meditazzjoni noqogħdu nitkellmu hekk bleħinna baxx sewwa. Mort xi waħda ma kejt. Iva. Tal-ast jew. Meta taraw jew ma rajtux kontu. Jiena rajt xi ħaġa, però ma nafx kienet eżempju. Għax issa 5 darbiet raw 3 darbiet. Le, mhux hekk jiena użjed kont mitlu fimparla ma' nies li bdejt nitkellem magħhom milli qatt nosserva fis-sens. Tagħmel connection ukoll tifhem għax kien hemm Sandra. Le mhux Sandra x'isimha bħalissa dik. Madoff, insejt x'isimha. Dik il-medium. Timija. Le. Mela. Nsejt isimha bħalissa nitħawdu isimha u kien hemm xikli toħraq bat parlata magħhom. Ġifru qatt nosserva jiena. Però din li kont organizzajt ħaddingli fit-2011 arajna xi ħaġa, però ma nistax ngħidlek li kienet UFO. Mhux kienu orbs. Aħna rajna dak iż-żmien imma jistgħu jkunu militari. Qed tifhimni? Imma kienet stramba. Kienu triangli daw. Triangli bi tliet ishom bozzot. Kien hemm xi klieta fejn xulxin. Dak ġibet Mirko fuq il-Night Vision. Eżatt, fuq CE5. Trianglu. Ux Mirko? Kif qed jgħidu differenti? Le, kien hemm tliet vetturi forma ta' triangli. Tara, kienu 3 vetturi u għamlu forma ta' trianglu. Le. Huma l-vetturi kellhom forma ta' trianglu u kienu klieta. U kienu klieta. Lalla. Ma nafx. Issa il-ħaġa kif rajni u ma nafx kienet formazzjoni li jew kienu qed japprattikaw ma nafx jiena, però deret stramba jien l-ewwel darba li rajt ħabqajt iċċassat jiena. Għalkemm organizzajta jiena dawk l-nies li ġew ħasbuni li jiena tifhem xi mitħla ta' UFOs u hekk jiena interessat u studjajt fuqhom, però xejn rajt bqajt imbella jiena. Però distatat kienet xi ħaġa mid-dinja tagħna stess. Jien mhux qed ngħid illi kienu għaljeni daw, għax jien ma nafx. Però din li kienet l-ewwel kienu formazzjoni huma kienu forma ta' triangli, mela din vettura. Di vettura waħda forma ta' trianglu. Kien hemm ieħor ħdeh u kien hemm ieħor hekk. Ġifieri huma fl-istess kien mela għandek 3 triangli u ffurmaw trianglu. Sewwa forma ta' piramida. Kellhom bozza ġifieri jew xejn. Issa, trianglu kellu bozza u bozza. Għalhekk indunajna li kienet forma ta' trianglu għax kienet kellha kliet tidwal. Kienu klieta fejn xulxin u huma stess qed jiffurmaw piramida u mbagħad kif waslu sa ċertu punt infirxu. Xup. Issa ma nafx kienu ta' dinja tagħna jew le. U dejwa u darba tfakkarni foħra. Jiena il-familja tal-mara tiegħi mill-Isla. U darba minnhom meta kellna iż-żejr, meta kellna l-kbira, konna milna xi 3 xhur jew 4 xhur noqogħdu għand omma l-Isla sewwa, u dak iż-żmien kont għadni mpejjeb jiena minn għalija. Oħriġ nieħu sigaret fil-gallerija li tiġi il-gallerija tagħhom tħares lejn kordin.
Aha. Uħriġt impep sigarett u nara issu fossa fis-sema hekk ara kien fiha daqs kbira hekk. Sewa u kienet qed tiddi men. Roża hekk fl-aħmar tiddi. U jiena dik xilla l-lajjen. U għajjat l-manet, tela asma, tela bħali. Dik xini, u ġiet omma wkoll, rajni għatlet minn nies dik li jeta. Teta rajna l-istess. Insomma dawk daħlu l-ġew bqajtem minn ħares lejha. U matlada erġajt ħriġt. Ma kritxa. Kienet hemm, però minn flok kienet hawn. Ġiet hawn. L-ewwel kienet hawn il-bieraħ eżempju kienet hawn. Illum ġiet hawn. Ma jistax ikun li kienet stilla f'ġurnata ċaqal. Le, għax imbagħad għamlet hekk di forma telle. U telqet ġifieri. U ma t-telet ġurnata telqet. Iġifri fit-telet jum, l-ewwel jum hawn, it-telet jum hawn, it-telet jum hawn u ma rajtix iżjed. Astja. U darba minnhom arkeologu ħabib tiegħi mill-Awstrija kien bat li ritratti ta' l-għanaf kled vetturi. Da kien iffissat kollu bil-teleskop iġbet ir-ritratti u kien qabadhom. Pub għamel nafx kemm għamel żmien fażi sħiħa jimmonitorjhom sewwa u dejjem jimxu. U mhux jimxu eżempju l-linjer hekk. Le, jiġru hekk, ishom qed josservawna. Daw, qed tifhem? Astja. Għandi ritratti. U mhux kont ippubblikajthom fuq Facebook ukoll daw qegħdin fuq Gospel of Forbidden Truth. Dawn ir-ritratti li kien batli, telescope images ġifieri, daw mhux ritratti bil-mobile jew b'kamera normali. Qed tifhem? Tal-ostja. Le, fem, jiena. Dawk l-għandi l-esperjenzi li Le, jiena rrid ngħidlek jiena li meta tara jew fuq fil-viċin, ġifieri, ħana jekk tifhimnix. Meta tara ħanitfotta nara tax ħanejdlek intik ħafna dettalji. Jew kalla għamillu mute mir. Meta tara isħana, ta' faċi xitnejlek għax jiġi ġatt li l-istess ħaġa, mbagħad ma nkunx nista' nemmnu. Fimta? Meta tara l-isħana tiegħha minn fuq it-tarmak. Dak id-duħħan. All right. Inti meta tara l-UFO mill-viċin ħataraħ lilu u dik l-isħana hekk imdawra miegħu. Okay. Sawa, jisa blerd. Imma lilu qed taraħ, qed taraħ blerd. Kif jaqbad miexi, issa nwek ir-ritratti. Għaxu beda jiexal u jintafa. Fimt, meta jiexal, ġifieri jisparixxi u bat jerġa' jiġi hekk, bum. Jerġa' jiexal, jerġa' jisparixxi, bum. Norek il-video, qatt ma rejtulek naħsebu. Insomma, u kif qabad miexi, qabad bidel il-forma. U ġiballu, jisu xi ħaġa puntata tal-fuq u oħra puntata tal-isfel. U qabad miexi tiela u bum, talaq. Sparixxa. Da matul il-ġurnata qed ngħidu. Issa t-tieni esperjenza tiegħi kienet ħareġ minn ġol baħar hekk. Waqaf. Mela, sekonda, inti ġifri l-ewwel waħda li rakkontajt dika video, ġbit video. Ej. Inti ġbittu? Ejwa. U domna, x'daqqa l-ewwel ma kien fuq l-iskola ta' Giuseppe D'Amato. Ta' fejn l-iskola ta' Giuseppe D'Amato raħ ġdid. Qabad mhix minn fuq l-iskola ta' Giuseppe D'Amato hekk. Bil-mod hekk ġifieri bil-mod il-mod. U kien fejn jisu daqs jisu daqs trak tal-koka ngħidlu jien. Qabad miexi hekk, miexi għax tuħu referenza. Tkun taf daqsix fiha karozza u tara l-binja daqsix fiha. Mbagħad għadda minn fejn knisja hekk, għadda minn fuq il-Main Street. U spiċċa fuq il-ħabs hekk. Ġifri fuq il-ħabs kien bid-dritt tiegħi mbagħad. U fuq il-ħabs, jiġifieri kien forsi oli żewġ solari mill-bini. Issa fuq il-ħabs suppost ma ttajjar xejn. Għax hemm Alla. Mhux hekk, eżatt. Ma tistax. Kif klikja moħħi li il-mobile men jisuqrali moħħi men. Kif klikja moħħi l-ostja l-mobile men. Bdejt infittex il-mobile, ma stax insib il-mobile u jallibba men beda tira bil-mod jisu biex jinkini nippanikja biex niprofa nsib il-mobile. Imma ftit żgħira ħaqtu ħafna l-bot imbagħad. Dat nitkellmu da mit-10 minuti da dil-pudina Alla. U kien hemm il-kuġin, kien hemm il-ġar. Estra toqgħod U li kien jaħdem miegħi. Mela inti rnexxilek taradi. Mela fenomenu bħal dak ma jġibux l-aħbarijiet. Għax ma jirrapportawx. Mhux veru. Ma jirrapportawx. L-għada
L-għada kien hemm kaċċatur ħalfar. Xi ċuċata narawha fuq l-aħbarijiet. Dejjem. L-għada kien hemm kaċċatur ħalfar, ġifieri, għax wieħed mill-ħaddiema li kelli jaħdem miegħi kien joqgħod hemmhekk ħalfar. U għalli raw UFO, ġifieri l-għada. Ġifieri da jien ma rajtux mill-11 ta' filgħodu, mill-11 ta' filgħodu l ma rajtux jien. Rajtu l-għadda fil-ħodu, jien fl-4 ta' fil-ħodu, ġi għalli raw UFO, u tipo, għallanki, għahna rajna UFO l-għara, ha. Viddi mux jimbis rajtu, mux minn kien emmem. Jena niskanta, kif? Għax il-lum. Għara, U jħalli l-ek impatt fuq, kiekum bla dubju. Ma kienx dak il-UFO. Ovvjament, meta tara xi ħaġa, inti tara personali, ovvjament, ħat influenza, ħat jinnaf tbiddillek dak kollu li kont taf qabel, probabilment. Jekk inti maġun jew mibni fuq tal-pedamenti li tgħid tara dawn nemmen, din reliġjon tiegħi, tbiddillek ħajtek. Jekk qed tara xi ħaġa daqshekk. Il-problema kienet eżempju x'jiena rajt fin-97. Ma kontx waħdi. Batrajt fil-2009, minn 97 għal 2009 għaddew 12 sena. U li kien jaħdem miegħi kien jgħid li rara UFO lem, jara UFO law, u jien kont ngħid x'iż-żoppet. Alla jien għaddew 12 sena biex rajt UFO mill wieħed għal ieħor. U tnejn kienu differenti. Qatt ma rajt kif qed tajt inti. Li nistanejt li huma spjegabbli għax għandi żjed videos jekk titnarik. Iġbittom int? Ejwa, u li batu lin-nies, hemm ħafna aktar videos inspjegabbli ma nistax niddeċifrhom, imma li rajt bajnejja jien li ħadmu Trump nista' ngħid dak UFO men. Inti meta tara xi ħaġa fiha daqs karozza tal-linja wieqfa fejn il-Knisja ta' San Gaetano Ħamrun. X'iżoppu men. Jiġifieri mhux ħanejdlek daqshekk viċin, ovvjament, però huma qegħdin il-bord, però il-mod li qegħdin daqshekk il-bot u qed jidhru daqshekk kbar, mela allura ara daqsiex fihom daw. Ara, ta' 2009 ħalla xi ħaġa fija li vera kienet stramba. 2019 kienet iktar stramba għax ħalla xi ħaġa ġo fija li llum il-ġurnata nista' nagħmel kif taqbad comparison ma' x'inhu ma jgħidu hemm barra, pereżempju dak Jake Barber beda jgħid li ġi ħassu daqs li kieku kien bl-astrogen, talalu l-astrogen għal. Issa l-astrogen xi ħaġa li tipproduċi l-mara. Mhux raġel, fim issa jiena ħassejt dwejja kbar jisu xi ħadd jitfani l-isfel men fil-2009. 2019 ħassejt xi ħaġa l-istess, jisu xi ħaġa qed jgħid li itlaq il-ġewwa m'hawnx tara, fimt? Fl-istess ħin u jibqa' speċi. Ħassejt xi ħaġa hekk inti ġo Ejja, mela. Mbagħad ma bdejt tibża? Kull meta nara. Mhix tibża fis-sens. Ejwa, xi ħaġa li mhux ħanoqgħod niddejja ngħid ejwa għalhekk ma mmurx siqi għax nibża. Daqshekk, dik il-ħaġa. Rajt, għax kull meta rajthom jinstiga biża ġo fija ta' Kristu. Fimtu taqpa taffetwani għal ġranet. Ġranet wali ġifieri. Mhux ħanoqgħod indur mal-lewża, tbeżżek il-ħaġa. Ħanajdlek, ma nafx ta' ħanaqbad u nobżu qadi, però xi ftit ta' snin ilu kontrajt illi bej wieħed u ieħor l-aġenda ta' daw ta' bla wiċċ. Waħda biċċa żgħira mill-aġenda huwa li jintroduċu il-poplu ta' din id-dinja għal ħajjiet entitajiet ta' barra minn din id-dinja. Jiġifieri jista' jkun illi dawn li qed naraw issa it-teorija ta' Jack Vallée. Jista' jkun li qed naraw issa qegħdin magħmula għal tapposta biex lilna jitfawna ġo nasba oħra. F'liema sens. Jiġifieri xi ħaġa minn ngħidlek, min jiġbed l-ispak għandu kontroll assolut tal-mentalità ta' kull individwu li jeżisti f'din id-dinja. Issa umani ġifieri tgħid xi ħaġa umana. Eżatt. Le, far from it. Kif tesperjenza tgħid impossibbli, man. Impossibbli. Fucking impossibbli. Ħanejdlek xi ħaġa. Inti taf fejn waslet it-teknoloġija ta' din-dinja fil-verità? Le, permetti li waħda. It-teknoloġija li aħna ma nafux bija, però hija umana. Taf fejn waslet? Jiena sejf
jena safe, night safe, ġifieri safe, poġġi ħajti fuqha li dit-teknoloġija mhijiex ta' din id-dinja. Żgur. Jienu qatt ma ngħidha dik. Żgur mhux forsi. Impossibbli, man, impossibbli. Le, qatt ma tista' tgħid impossibbli. Illa li ħanajdlek għaliex. Mela. Ara, aħna nitalmu minna nfusna. Sewwa, issa. Jiena nibdeq ngħidha dil-kelma. Meta ngħid jiena filosfu. Xi tfisser kelma filosfu? Filosfu tfisser mhux qed inħarsu lej dawn il-Griegi u Rumani ta' żmien klassiku, sewwa, illi daw li kienu jilbsowlek bit-toga joqogħdu jiġru ġol ċrieki fejn kienu jgħalmu hekk. Filosfu sempliċement tfisser bniedem milli joqgħod attent. Illi josserva. Josserva mhux biss iċ-ċikli naturali, josserva l-umanità kif timxi l-evoluzzjoni tal-umanità. Issa, la spjegaj dik. Jiena irrealizzajt illi it-teknoloġija illi qed nużaw li konna nużaw fit-tmeninijiet. Mhix qed ngħidlek li jieta, però 90% fit-tieni gwerra dinjija kienu diġà jużawha. Allura fi żmien ir-Rumani, fi żmien l-Astak. Le, insihom dawk iż-żminijiet, aħna qed nitkellmu fi żmien modern. Issa ngħidlek xi ħaġa oħra. Għax qed nosservaw l-istess affarijiet. Li kienu josservaw dak iż-żmien. Le, ma dik ħaġa oħra. Dik il-problema. Dik kunċett ieħor. Le naf xettajt, naf għal xi ħettejt. Għax hemm dak id-dokument li jgħidlek li r-Rumani kienu jaraw il-flying shields. L-Ecliptus. Mhux veru, all right. Anka fl-Erin hemm ħafna tpenġijiet illi hemm il-Nevada Stone, ma nafx jekk tax biha. Hemm ħafna tpenġijiet illi huma strambi. Ma mmorrux il-bot. Hemm postunes jiġifieri mhux il-bot ħafna. Fuq ħajt hemm impinġi UFO. Imsibuh Mirko għalek issibix. Mir. Hemm UFO fuq ħajt jiġifieri bin-nies taħtu u l-UFO. Eżatt. Iwa naf li modak. Taf li meta Tunis. Ġifiri żgur UFO, m'hemmx fejn. Hemm ieħor l-Indja. Hemm ieħor l-Indja. Hemm mara qiegħda hekk tħares il fuq hemm disk fuqha. Però nerġgħu nirritornaw għall-istess. Interpretazzjonijiet differenti biex qed ngħidlek ma naqbilx miegħek għax jiena fuq dawn l-affarijiet tħalt fil-font. Infatti The Gospel of Forbidden Truth 670 paġna jew 660 paġna bażikament fuq hekk qiegħed fuq ħajjiet aljeni f'din id-dinja. Fuq dokumenti illi ma tantx hemm fejn iddur. Sewwa, però jiena ma ninterpretax kollox minn dak l-aspett imbagħad fejn jidħlu ħajjiet aljeni, illa li hemm affarijiet hemm stejjer strambi illi jekk inti moħħok orjentat illi jara kollox alien. Mela dawn l-ister sejrom aljeni wkoll. Jien mhux qed ngħidlek li huma aljeni, jien qed ngħidlek li huma operators. X'jiġifieri? L-aħħar sitt nagħmel ħafna out of body experience. Sawa tinstama naqawek jek natil ħaġa ma bħal metlek morġa dak il-post li skoprejt fejn hija issa. Meta smaj dawk il-kelma li tfisser dik il-vers li tfisser xi ħaġa. Meta mort hemmhekk rġajt mort ġifieri u rajt in-nies, imma intqajt ma' xi affarijiet, fimt fejn hu jispjegali xi affarijiet oħra, fimt? Għalhekk qed ngħidlek li ma nafx, ħaġa hija vera fucking stramba. Imma mbagħad tassoċjax. Kollox għandu connection, kollox. Veru, mbagħad. Kollox jiet intertwined flimkien. Iwa, però mbagħad tassoċjax eżempju. Qegħdin hawn daqskemm qegħdin aħna. Iwa, le mbagħad tassoċjax għax mbagħad ħadd titfixkelek. Kif titfixkelek? Ħanajdlek. Eżempju jiena, eżempju meta kelli esperjenza ta' astral projection ħansejħilek. Ma nistax nassoċja ma' xogħol tiegħi. Ma' xogħol tiegħi. Le, ma nassoċjaħiex. Dal-aħħar tant kemm qed nkun komdu nagħmilha li kif naqbad ngħidlek. Immur hemmhekk jisni nkun naf diġà. Ma tinsiex inti Sajjano, jiena Kevin, ġifieri
Ma jfissirx illi. Zomna, għax tħallimt ħafna. Alright, da grazzi għalik, ġifieri. Din hija għodda. Dil-għodda da hemmhekk. Mhux hekk. Di sta għandu aċċess kulħadd ġifieri, min irid jipprova, kulħadd għandu aċċess. Issa jiena nista' nidħol bis-cymatics. Alright, meta nitfal headphones. Mhux cymatics. Mhux cymatics, nitfal headphones. Hemisync. Il-hemisync. Sawa? Min jagħmilha hekk. Easy. Li ma jirnexxilix, ġifieri. U min tiġrilu naturali waħdu. Għax skoprejt ħafna nies minn doqbat nitkellem fuq dil-ħaġa li somehow joħorġu minn ġoġisimhom u jispiċċaw qed iħarsu lejhom infushom u tifrikjhom. U nista' nifhimkom men jekk tiġrilkom oqgħodu kalmi, alright, m'intomx ħadd intilfu minn ġisimkom, jiġifieri jekk ħadd toħorġu minn ġoġisimkom ħadd teqgħu x'imkien fejn inti xejn tqum ħadd terġa' tiġi fl-istess post. Ma tkomx inkwiet, ġifieri min jgħidlek għax jara silver line, jien qatt ma rajt silver line u dejjem sib triqt lura. Ġifieri m'għandix dik il-biża'. Għall-bidu ħajkellek dik il-biża' li tgħid ostja, jekk ma nidħolx ġo ġism ħammut ħanieqpa' hekk x'ħajġri. Le, m'hemmx dik il-problema. Għax inti mhux qed tagħmel out of body, inti mhux qed toħroġ minn ġo ġismek. Alright, dik itgħallimta issa, inti ma toħroġ minn ġo ġismek, inti qed tagħmel kif naqbad ngħidlek qed toħroġ mhux qed toħroġ qed tersaq naqra żgħira minn ġod ir-realtà imma inti għadek ġod għall-post. Inti għadek kollox qiegħed hawnhekk u kollox minn hawn qed jaħdem, jiġifieri inti għandek xi ħaġa li tissejjaħ il-GPS-el. Minn hemmhekk ġejja l-affari kollha. Li tal-GPS ma nafix tal-fit-teknoloġija issa. Le, hemm xi ħaġa li tissejjaħ il-GPS-el u kollox minn hemmhekk ġej mill-lieder. Issa, jiena nerġgħu nirritornaw għall-esperjenzi li qed nesperjenza jiena. Jien meta mmur hemmhekk u qed nitkellem ma' entità. Jien dil-entità ġġatlek qedlek ma stajx nara kif kienet dil-entità. U issa għandi tweġiba xiex ma nistax nara dil-entità. Għax jien moħħi ma jistax jipproċessa ta' kif tidher dil-entità. Alright? U meta saqsejta x'inhi dil-entità, qalt li operator. Meta saqsejta x'inhuma l-aljeni, qalt li operators. Edin ġo sistema bħalna. Volderi jiena meta mmur hemmhekk insaqsi, irrid nitgħallem u dejjem qed nitgħallem. Qed nifhmek, orrejt naf xi tgħid. Però aħna minn dix-xena kollha qed naraw farka. Eżattament. Anke mid-dinja tagħna stess. M'għandniex għalfejn morru l-bot. Sewwa ara jekk titkellem minn aspett ta' biex ma noqgħodux niġru l-emmolaw. Tħalt daqsxejn żejra fit-teknoloġija jiena eżempju għamilt paragon bejn it-teknoloġija li kienet tintuża fi żmien fit-tmeninijiet. Jiena għandi suspett qawwi illi l-istess teknoloġija li kienet tintuża fit-tmeninijiet kienet tintuża minn wara l-kwinti minn dawk ta' bla wiċċ. Ta' bla wiċċ f'liema sens? Ta' bla wiċċ. Kif? Fehmni, x'inhuma ta' bla wiċċ? Mela ħanajdlek, ta' bla wiċċ huma għandek ġerarkija f'kollox għandek ġerarkija, sewwa, issa dawk ta' bla wiċċ illi qegħdin mela għandek il-ġerarkija ta' din id-dinja. Issa din jien ma nkunx nixtieq nidħol f'dawn l-affarijiet. Għaliex lek jaf. Ħanajdlek għaliex, għax hawnhekk naf meta niktebhom fuq ktieb ħanolqot ħafna affarijiet u għandi l-ħin nispjega u l-kumdità illi nerġa' nirrevedi x-xogħol ħalli jekk nara li isma' para din ma tiex ngħidha. Allura hawnhekk qisni qed nirriskja li nħalli xi ħaġa barra u dak li jkun jgħaddini bħala psikopatiku miġnun. Ma jimpurtax. Ħallilek għal xiex, ma jiena m'għandniex nagħti każ. Iva nel anke jiena bħalek. Qabel kont ngħid, qabel jien kont naħseb li kif kont ngħid imma kif jista' jkun jagħmilha di kif Kevin jagħmilha u jien ma jirnexxilix. Imbagħad it-tfajla ta' Milko rnexxila tagħmilha men. Imma tinsiex illi dal-podcast jaraw ħafna nies. Kważi rnexxila tagħmilha. U xmier, kważi rnexxila tagħmilha Annalise. Għax kważi rnexxilek Annalise int ukoll. X'inhi? Xi darbtejt li, ġifieri Annalise kważi rnexxila. Ma tix tibża le. Waqaft inti. Ma le jekk ma tintelaqx, tintelaq u kif tintelaq tibda tħossok jisek ġeli.
Ġietek naturali weħda. Jgħida malaj, għax n-nis mux ħajisimawk. Mela, għanna testimonju. Mela ġibda. Isma ħanuħadlok xogħolok. Mela, Annalisa. Mela, tħallna daqsxejn fl-isfera tal-astral projection biex insejħu lajek. Issa, tiftakar meta kont tagħmel dik it-tok ta' qari inti kont ġejt mirħu kien hemm kienet jirrekordja. Dakinhar ta' isni speċi smajtek tħalt interessajt ruħi fija ħanejdu. Issa, u Marko xi żmien wara kien qalli li kellek l-ewwel esperjenza inti. Kontet. Meta kellna dik l-attività Bormlajem x'isima dik id-dar. Ejwa, niftakar. Meta morna kien hemm biex nippruvaw nagħmlu interaction mal-entitajiet. Il-ghost hunt. Issa tgħidli li kellek żewġ esperjenzi oħra. Ejdilna daqsxejn dwarhom. L-ewwel darba kont pruvajt għax jiena kurjuża. U ġifieri mill-ewwel ħadmet bdejt inħoss tħossok jisek Tivvibra. Vibrations kbar ma ġifieri qatt ma ħassejt bħalhom. Bdejt narani. Jiġifieri naf li qiegħda fil-kamra ta' sodda, naf li hemm Mirko riqet ħdejja, ġifieri il-kamra wer kollox minnha. Imma bdejt narani qisu hemm xi ħaġa issa xi magnet kbira jew xi enerġija kbira qed tiġbidni l fuq, ħanitla. Bdejt iħossni qisni ninqata' minn ma' sodda u trejt imma mbagħad qabadni panik. U inti sedatta inti mhux inti stedint din il-ħaġa. Le, dakinhar jiena inti. All right. Kanzi rid nagħmilha kelli kurżità kbira. U kif tiddeskrivi eżempju l-ewwel esperjenza mill-ewwel waħda t-tieni waħda, għax inti tgħidli l-ewwel waħda instigajta inti u t-tieni waħda le. It-tieni waħda minn għalija kont imsifra u ma stajx norqod taf inti tkun hekk f'post mhux is-soltu tkun se torqod u nipprova norqod u minflok bdiet ġejja qisha astral projection għax ġiet waqgħet fl-istess ħaġa bdejt ukoll vibrazzjonijiet. Bdejt nibża mbagħad. Imma ħassejtek ipparalizzata? Hija tiġi qisu mument ta' paralysis, vibrations. All right. U jisu storbju. Proset. Storbju. Jisu hemm xi magna kbira jew. Ġifieri inti semmek wasalt sissa. Jew mortu għal tre. Le, kull darba li nibda tiegħek. Għax dik il-ħaġa tbeżżak. U tieqaf hemm. U rnexxielek toħroġ waħdek jew tagħmel ftit ħin ipparalizzata sakemm irnexxielek toħroġ. Irnexxielek toħroġ waħdek. U jiena qisni nikkontrolla li nħoroġ. Mela ħanajdlek, la inti konxja, mela inti msejġilek xejn. Pero dejjem nissuġġerixxi li tipprepara lilek innifsek psikoloġikament jekk inti kollok dejjem l-intenzjoni li tagħmilha, tipprepara lilek innifsek u wkoll tipproteġi daqsxejn lilek innifsek sewwa. Speċjalment meta inti kollok intenzjoni li tmur il-bot. Le, żomm, issa tgħallem xi ħaġa oħra. Issa nispjega ħierek bil-biċċa tax-xogħol. Ġib siġġu, sajjan, hijjan, tafa. Il-Mirko ħanġennu bil-majk. Jien niftakar il-dak tiegħi kien għax wara li jiġri li jekk mbagħad iktar ma nkunx nista' norqod għax niġi excited ħafna. Tibqa' moħħok ma jibqa' allura il-dak tiegħi t-tir tiegħi kien orqod. Allura le, please, kalma orqod. Dak kien speċi il. Jekk ħad tippanikja. Għax jiena ktibta. Jien ktibta kollha. Kelli l-interaction ma' x'ismu ġifieri u kif qomt. Ktibta kollha ġifieri. Dik kienet interaction. Interaction mal-entità ġifieri kollha ktibta mill-bidu sal-aħħar. Ġifieri l-esperjenza kollha issa sirt niktibhom. Sewwa ta' żammejtu l-ħin eżempju kemm domt? Sija u kwart, sija u 20. All right. Fim? Xi ħaġa hekk. Stra. Ejwa, u din ħaġa eżempju żomna kompli diskutu. Ejwa, mindu bat nagħmel dil-biċċa tax-xogħol. Madonna. Għax kienet bħal questionnaire. Eżempju, jien insaqsi d-domandi ma fil-verità. U beda jisaqsini d-domandi, fim? Viċa versa kienet il-ħaġa. Per eżempju, jien għetlu minn int. Għalli dak li trini nkun int. Umbat għetlu kif għalli jaħseb ftit. U ma nafx kif dejt nifhem. Fim? Ġviri xi ħaġa stramba ħafna.
Għetlu xini r-realtà. Jiena di Fanta? ġdida, eżempju, jek tintaq ma xaħat qatt ma kelli komunikazzjoni ma xaħat. Pero meta tikkomunika ma xaħat hemmhekk, sajja, ngħidilna xi eżempju inti meta tikkomunika kif tinterektja miegħu? Mhux bil-klim. Kif tagħmel By eżempju? thought, jisu. Alright. Eżempju xini r-realtà għetlu, għalli huwa kostruzzjoni ta' sib intenzjoni dak li tixtieq jaf jimmanifesta dak jaf jimmanifesta jekk temmen biżejjed, għalli inti temmen. Ġifieri da mhux kliem iżgur. Kif nirraġuna jena, m'għandix dell-intelligenza. Fornar intelligenti. M'għandix dell-intelligenza, żgur Alla m'għandix dell-intelligenza. Eżempju, meta tlu saqsejtu fuq Alla ħanara fejn qiegħda feta. Naħseb jira għandek żball. Meta saqsejtu fuq il-ħoss. Qedlu għal xiex mudlam Isma'. u x'inhu dal-ħoss. Issa l-merik fuq għalija dek kifet. X'jiġifieri? Il-merik li għax għalx m'għandux dil-intelligenza, il-merik fuq. Issa ngħidlek għal xiex u ngħidlek x'tagħmel biex tiskopri. Inti ħanajdlek x'tagħmel, iqaf naqra, u naqa' break sekonda. Mela, inti qasqat ma' esperjenzajt, inti sissa l-esperjenzajt titkellem ma' xi ħadd. Mhux ma xi ħadd. Le, sekonda, le, mhux minn aspett out of body qed ngħidlek jiena, fil-ħajja tagħna fiżika sewwa. Inti qed tgħid illi bħala livell ta' intelligenza Intellettwali le, ma nix daqsek. għandek żball, ħanajdlek għaliex. Inti meta tgħid bniedem intelligenti qed tinterpretah jew inkella qiegħed tiġġudikah minn aspett ta' kif jitkellem? Le, kollox, eżempju, ma nistax ngħid li jena naf kif ħanamel operazzjoni fuq bniedem. Jiena ġili kolli intervista u nibda laqlaq u bis-serjetà ġifieri. Jibda tfilu l-mikro, għasjaf x'inhu jgħid. Ħadd spjegazzjoni oħra, Imma pereżempju. titfani fi ktieb u nibda nibrilla. Ġifieri għandek tip ta' intelligenza li meta bil-fom bniedem tista' tgħid da ma jaf xejn. U mbagħad ittieħ biċ-ċakarta u bajro u tgħid il-Madonna daw kitibhom l-istess bniedem, ġifieri qattejt illi. Naħseb tista' tirraġuna jekk bniedem mhux intelligenti jew le mod ta' kif jaħseb hu. Eżatt, għax inti qed tipproġetta ħsieb tiegħek, jiena qed ngħidlek titfaħa fuq karta l-mod tal-kelma ħsieb tiegħek, tista' minn aspett artistiku, minn aspett filosofiku, ġifieri inti qattejt illi. Le, jiena m'iniex daqshekk, eżempju, pereżempju meta saqsejtu għaliex hawn mudlam u x'inhu dal-ħoss. Għalli jekk tara kif jien tmut issa, jew issa għax moħħok mhux ħajproċessa kif nidher, jew jaf tweġġa sew, allura dan kif nammanifesta ruħi lilek u l-oħrajn bħalek. Dan il-ħoss huwa l-frekwenza li qed fuqha bħalissa ma' żmien ma tibqax tismagħha u vera m'għandix nismagħha. Dik il-biċċa li għadek hemm rajt fakritni ma nafx, ma fakritni fil-Bhagavad Gita. X'jiġifieri? Hemm biċċa x'in ikun qed jgħidlu hekk. Speċi x'in ikun qed jgħidlu inti qed ikolli niderek quddiemek għax inkella moħħok ma sax jipproċessa. Vera fejn qiegħda fl-imma. Minn għalija ta' kont rajtu. Issa Ma rajtux kollu, jien Le, rajtu kollu. Smajtu audio jiena. Minn għalija hemm biċċa x'inti taqra fakkartni f'dak il-kitba ta' dik. Mbagħad pereżempju meta rġajt saqsejtu qedlu kif mhux nifhem, għalli meta jkollok bżonn nerġejja saqsi l-istess domanda. Dik tibta kollha ġifieri, hemm ħafna affarijiet li huma personali. Eżempju, jien naf jekk hux lest noqtol għal xi ħadd li nħobb. Affarijiet personali, eżempju, jien naf jekk hux lest nerġa' nħobb. Ħafna affarijiet personali, fim? U flok qed tinsaqsin beda jsaqsini hu, fim? Isa ma nafx kif kienet menna l-ħaġa, vera fakin stramba. Però ktibta kollha, qed ħan iktibha mendi. Dik kienet nsejt l-esperjenza, għax issa għandi ħafna men. Għax nagħmel ħafna drabi. Ħanejda xi ħaġa oħra. Inti meta taċċessa, mela ħan nispjegalek l-out of body kif taħdem daqsxejn iżjed dettaljata. Inti meta tagħmel out of body qed taċċessa lilek innifsek f'livell iżjed għoli. Imma qed toħroġ qed Le, qed tagħmel tuning. Mela, inti li qed tagħmel ma mortx imkien ieħor bl-istess affarijiet li għandek hawn, le. Dak li appartieni fit-tielet dimensjoni ħallejtu għax mhuwiex kompatibbli fir-raba' dimensjoni, mela inti x'għamilt? Inti tlajt solar, bum. Mela inti aċċessajt lilek innifsek fi sfera iżjed komplessa, iżjed intellettwali,
Qed tifhimni x'qed ngħidlek? Inti aċċessajt ilek innifsek hemm fuq. Fuq dak is-solar fil-5 dimensjoni terġa' taċċessa lilek innifsek f'dimensjoni iżjed għolja. Għax aħna dejjem nikbru. Aħna għalhekk ismani. ċorta nagħmel l-istess pudin. Aħna dejjem nitalmu, imma li qed nipprova ngħidlek jiena l-kunċett. Inti aħna mela kull individwu. Inti eżempju meta kont żgħir. Sissa. Meta kont żgħir kellek ċertu poteri, ovvjament, għadek fit-tielet dimensjoni qed tevolvi fl-istess dimensjoni inti, però meta inti tipparaguna l-stages ta' ħajtek. Sewwa, tgħid ara mela minn sena sa 10 snin ara x'qabżem. Ara kemm tallimt f'10 snin. Minn 10 snin sa 20 sena ara hemm 20 sena ara kemm tallimt. Issa din qiegħed fl-istess sfera inti fl-istess dimensjoni. Mela jekk inti taqbad kemm ilek tinkarna f'din id-dimensjoni ħajja wara ħajja wara ħajja wara ħajja, sewwa? Sa inti minn mikrobu wasalt hawnhekk mill-aspett ta' tredimensjonali, issa inti se taqbad dak kollu. U se terġa' titla' tarġa' oħra fir-raba dimensjoni, mela inti qbad dak kollu u tlajt hemm fuq b'dak kollu li għandek. Nispjegajna fuq il-podcast l-oħra. Meta kien hawn kit. Inti li se tagħmel ħatibqa' int stess. Int stess se tibqa'. Però se titlem fuq se tkun fiskali iżjed għolja, però inti m'intix residenti tem. Le, dik m'intix residenti tem. Inti tara kollox stramp, għalhekk inti tibda tgħid kemm għadni żgħir hawnhekk, kemm jien adolescenti hawnhekk. Para hawnhekk matur, hemmhekk m'intix. Għax hemmhekk kollu ġdid għalik. Allura tħossok ġdid, tħossok stramp, tħossok outsider hemmhekk, tibda tistħi, tħossok timidu, tibda tintaqa' ma' affarijiet u entitajiet u nies illi għalik huma kollha strambi, eżempju ma tiddefinixxix il xi ħadd kif tiddefinixxi fid-dinja hawn fil-sfera fiżika. Le. Mela, l-aħħar li mort fuq dik il-muntanja li għetlek. Għetlek dik il-muntanja ħamra u abjad u skoprejt fejn, ma nafx ma tlekx. Nixxilna nagħmel some out of body experience il-daketlu il-Mirko u smajt il-frażi għażda abadan. U mbagħad tħalt niċċekkja x'issob tfisser għamil taqqa translation to English u tfisser forever and ever. U jekk tisseparhom il-kliem ma jagħmlux sens. Bluesbekistan. U jien qatt ma smajtix ħadd jitkellem Bluesbekistan. U mbagħad erġajt għamilta u erġajt spiċċajt ġo dal-ostja postu kien hemm ħafna nies. Undu ngħid li kienet montanja għalhekk bdejt nara għal-fibdu bdejt naħseb li hu ramel għax inti ma tarax ċar. Meta tkun out of body experience, tarahom l-affarijiet. Ma tarax ċar. Ma tarax ċar. Sewx blonu ċari. Imma ma tarax ċar sewwa. Tara ħafna ċar għax tibda tara affarijiet. Tara kollox hekk, ġifieri, la nara idejja ma nara xejn. Però naf li kont qed allura bdejt naħseb li wiċċi mal-art kont, imma ma kontx wiċċi mal-art kont qed wiċċi lej il-ħajt. Ma kellax dik il-VR u għalli stajdu lejta. Kisu. Kien wiċċi lej jgħidu la dik. Ejja VR. Kien wiċċi lej il-ħajt u stajt nara s-sama blu. U l-Mirko kontetlu għetlu jew ramel, jew ħamrija ħamra, jew sama blu, ma blu għall-ostja. Għamilt t-tini darba, u ġejt morġa l-istess post. U kien hemm xabani swieqfin. Jiġifieri mhux ikellmuni ħejn. Ġest qed nara ħafna nies. U mbagħad dħalt fuq l-internet ktibtu Uzbekistan, Red Mountains u sibta. Eżatt, ġifieri il-post, il-kurvatura ta' kif edha il-xismu, l-għolja, eżatt kif kupinġej ta' qabel u sibta wara kont qabad iġħad kien nisigba mal-ewwel fuq l-internet mir-ritratti. Qatt ma rajtu dal-post fajti, ġifieri issa. Le, mill-daw esperjenzi titgħallem hu. Però ma nassoċjomx litteralment ma dak li qed nagħmel. Qed tifhem għax kif ħanaqbad ninterpretaj jiena di. Din ikbar minni. Ħafna ikbar minna. Jien kif ħanaqbad naqbdilha tarf ta' xi xed tipprova tgħidli. Jew il-post, kif ħaninterpretah dan il-post jiena. Darba minnhom mort post isu ġenna, hekk ninterpreta isu ġenna. Ma nafx ngħid iżjed minn hekk, ma xi fisser dan għal xi mort ma nafx. Jifieri kif nista' nassoċja mal-ħajja li qed ngħixu kollox il-kontra. Qed tifhimni?
Jien saqsejtu ħafna domandi l-entità, eżempju, saqsejta fuq Alla u saqsejtu x'inhu għalli operatur għalli. Alla? Le, dan. X'jiġifieri? U dill-entità? L-entità. L-entità, ġifieri qed jimmanuvra xi ħaġa u qed jamministra xi ħaġa. Bħalna u mhux kulħadd jamministra. Aħna ko-kreaturi fl-infinità u. Zomna. Għetlu xem wara l-mewt. Il-mewt ma teżistix. U għaw l-nsejħula tranzazzjoni. Xek. Ġviri. Għarba fejn jeda, ma ta' saqsejtu fuq Alla. Sissa safej wasalna fis-sens jew mill-aspett kif nista' ninterpretajn hekk naraw ukoll. Illi l-mewt mhijiex. Għaxin saqsejtu, għetlu ma dan kollu jgħat nitkellem miegħi nnifsi bejn wieħed u ieħor aħna kollha qegħdin f'konnessjoni minn xi ħaġa superjuri. Jien għetlu Alla, għalli hawn mhux hekk taħdem is-sistema. Hemm operaturi bħali fuq hemm xi ħadd ieħor. Għetlu għandek xi kuntatt għalli darba. Intqajt miegħu meta tani l-eżistenza u x-xogħol li rrid nagħmel. Ġifieri ma nafx x'iżżob kienet. Għetlu x'inhu xogħolok? Xogħol tal-operatur. Xogħol tiegħi li nevalwa s-suġġett li huwa int u insomma li aħjar naqtawa. Naqbel miegħek tal-li qed tgħid. Għax jiena meta ħarist ara fil-ma ktib kien. Minna li ma naf kwantum ma nafx li ma ktib kien insomma. Kont ktibt illi l-istess ħaġa li tajt inti bażikament illi aħna kif semmejtlek l-ewwel ġerarkija. Għandek il-ġerarkija ta' din id-dinja. Però mbagħad din il-ġerarkija fl-istess ħin qiegħda mmexxija minn ġerarkija ħafna ikbar minn ta' taħta. U mbagħad dik qiegħda mmexxija minn oħra u minn oħra u minn oħra. Qed tifhem? Ġifri bħal meta inti qed tara l-ġerarkija f'amministrazzjoni politika. Sewwa tibda jinnaf bis-sindku u bad tispiċċa bil-Ministru u bil-President. Sa fejna fil-President huwa l-ogħla awtorità fil-pajjiż, il-President, ma il-Prim Ministru l-President fil-każ ta' Malta. Sewwa, ġifieri qed tara dik il-ġerarkija fuqhom hemm ġerarkija oħra. Għax daw qed jieħdu ħsieb eżempju l-pajjiż. Però fuqhom mbagħad hemm l-Unjoni Ewropea li hija ġerarkija oħra. Fuq l-Unjoni Ewropea u mbagħad hemm dawk ta' bla wiċċ. Nita fuq Roberta Mezzola jew kienu fis-sakra għallu rridu xi ħadd miġnun li joqgħod għal kollox pupazz. Mbagħad fuq dawk ta' bla wiċċ hemm xi ħadd ieħor. Ukoll terġa'? Ma nafx. Nieħdu break. Issa qabel ma nkomplu nofri lek kafe minn fuq dar-Riki. Le. Grazzi. Mela, kif? In a way inti tħalt fija mod ieħor. Issa ma nistgħux nispjegawha eżatt għax. Le mhux hekk. Jiena tħalt mill-aspett. Imma kif rajt issa? Isek għamilt. Armajt il-noċċjali. Imma issa kif rajta inti isek. Le, żgur, hija familjari ħafna infatti għax hemm għandek it-termini mediċi sewwa illi jiena tħalt fihom, però tħalt fihom għax jissemmew eżempju. Ara, inti jekk għal-mod tal-kelma. Qabel kollox, da għandek ktieb, ejdu naqa x'ismu. L-aħħar ktieb li publikajt jismu I Am Imperishable, sewwa, ippubblikajtu is-sena l għaddiet. Dan bażikament fih qiegħed nispjega simbolizmu komplikat illi qiegħed miktub fil-Bibja, però miktub fil-Bibja minn aspett ta' storja. Inti għandek storja miktuba, eżempju, inti għandek għal-mod tal-kelma il-Madonna u l-San Giuseppe. Sewwa, issa dawn fl-istorja biblika insibuhom żewġ persuni miż-żewġa u telqu minn darhom u marru Ġerusalemm biex jirreġistraw għaċ-ċensus. Issa dik hija storja simbolika, ma ġratx veru. U meta inti tispjega minn l-aspett mediku
u tibda tara eżatt il-mappa ta' minn fejn għaddew, għax il-mappa tal-Iżrael il-ġisem. Bil-vini, eżempju, għandek fil-Mesopotamia, għandek żewġ tixmajjar, Maġġuri, the land between the rivers. it-Tigris u l-Eufrates. Sewa. Illi hemmhekk minn aspett simboliku u minn aspett mitoloġiku, mela fil-mitoloġija għandek ħafna simbolizmu, sewa, issa dak il-post assoċjat mal-ġnien tal-Eden. Issa l-ġnien tal-Eden mhux veru kien jeżisti, da, però fil-mitoloġija meta interpretaw il-mitoloġija Sumera jgħidulek li dak kien x'imkien fejn l-Iran bejn l-Iran u l-Iraq. Sewwa? Li ħexa parti minnu biex insemmu kollox ukoll minn ma jafx meta kien hemm Saddam fil-poter daret jagħmel devjazzjoni tal-ixmara u eret parti ta' art hemmhekk li hija irreparabbli u tistax tissa, imma l-art kienet sinjura. Ovvjament, għandek żewġ tixmajjar. Issa, di l-interpretazzjoni tal-Eden biex issa nkompli fuq tal-Madonna u ta' San Giuseppe ukoll. Illi l-interpretazzjoni fil-mitoloġija Sumera jgħidlek illi l-ġnien tal-Eden kien qiegħed hemmhekk. Issa hemmhekk x'insibu biex il-bidu tal-ħajja mill-aspett simboliku Adam u Eva. Adam u Eva. Sewwa ġifieri għandek Adam u Eva qed jissimbolizzaw żewġ aspetti mit-trijun tal-ġisem tal-bniedem. Sewwa għandek l-ispirtu u l-ġisem u r-ruħ. Għandek Adam huwa l-ġisem u Eva hija r-ruħ. Sewwa? Issa, inti meta tidħol f'dawn l-aspetti u tibda tqabbilhom mal-istorja tal-Bibja, da għalhekk dan huwa kompless meta nibda nitkellem hekk. Sewwa meta jkolli intervista. Nixtieq li tant ikolli moħħ illi niftakar id-dettalji kollha bħal ġibjun ma jitlifx qatra. Qed tifhimni? Nispjeghom dak id-dettall biex nagħti l-informazzjoni sħiħa kemm nista', però impossibbli. Però f'dan il-ktieb hemm simboliżmu li meta tibda tgħid kif jista' jkun imma għax veru eżatt qiegħda hekk hemm miktub fil-Bibja u hekk tfisser meta tattakka b'moħħok miftuħ. Sewwa eżempju l-art imweda. L-art imweda x'inhija? X'inhi l-art imweda? L-art imweda hija l-art imweda lilek. L-art imweda lilek huwa illi inti tiskopri lilek innifsek mill-pineal gland. Il-pineal gland hija l-art imqazza. Hija l-iktar oġġett primittiv fil-bniedem. Ukoll. X'jiġifieri primittiv imma? Għax il-pineal gland hija insibuha fir-reptiles. U le, ma dik ħansija, xu mbagħad tħadd fuq dimensjoni oħra. Inti li mhux fir-rettili dik, li dik inti titkellem għal-reptile brain li qiegħed fuq wara. Il-pineal gland ukoll. Le, il-pineal gland qiegħda hekk u qiegħda f'din il-biċċa, f'din is-sezzjoni biex niftehmu. Sewwa. Issa il-moħ rettilu, dik il-parti ta' rettilu edaw fejn jaqbadlek il-cortex. Sewwa minn wara, minn mal-ispina. Hawnhekk. Imma l-irrid ngħid jiena din l-art imweda lilek hija l-art li tiskopri inti. Illi fil-Bibja qiegħda spjegata bl-arka, l-arka li kienu jġorru l-Iżraeliti. L-arka, dik l-arka qiegħda meta kienu kkampjaw fid-deżert, iċċirkundawha b'12 tribù. 12 tribù u l-arka tefgħuha fin-nofs, protetta fin-nofs. 12 tribù ma 12 cranial nerves, in-nervi kranjali. U l-pineal gland qiegħda eżattament pum fin-nofs. U qiegħda mdawra b'12 tribù, 12 cranial nerve. Mela dik hija l-art imweda. L-art imweda, infatti, it-tisliba ta' il-kruċifissjoni l-istess ħaġa. L-istess ħaġa, issir fl-art imweda meta tissaħħaħ. Sewwa, u l-art imweda xi jgħidula the land of milk and honey. Nastja set naħseb naxi l-apostlu wkoll. The land of milk and honey, hier l-ewwel. The land of milk and honey għax jgħidula il għaliex għandek hemm żewġ glandoli li jipproduċu żewġ tipi ta' fluidi. Waħda isa depp, isa għasel. U l-oħra isu ħalib. Sewwa? U dawn meta jammalgamaw ma' xulxin iridu jagħmlu vjaġġ.
u jipproduċu l-ġesu. Liter. Qed tifhimni jipproduċu l-ġesu din qiegħda fil-fiżjonomija tal-bniedem. Iter u għattejt int. Le, Taf x'inhu iter? ejja mela ma nafx. Le, mhux le, Dak il-glandula li jipproduċi l-bniedem. Meta inti, per eżempju, meta jaqtaw ras xi ħadd. le. Dak jipproduċi dak liter. Le, U jitfak ġo post. Xi ħaġa oħra tmur inti. Aha. Le, ma femni, eżatt. Għaxan, per eżempju, għal-mem mux jifem biex nkunu nistaw. Da jgħidulu eżempju, qed nipprova nsib kelma biex nkun iżjed ma nkunx tqil għax da s-suġġett tidħol ħafna fih l-aspett jekk titkellem ma' kirurgu li jagħmel l-operazzjonijiet, qed tifhem kun jista' iżjed jispjegalek iżjed fid-dettall. Però għandek il-klaustrum ukoll. Il-klaustrum x'inhu? Il-klaustrum huwa għalhekk ġie il-kelma Santa Claus li jtik ir-regal. Klaus. Reward system. Kif? Il-reward system. U iwa se sejħelek, pero il-klaustrum li għandha x'taqsam ma' dan l-aspett ta' dawn iż-żewġ fluidi li jintaqgħu flimkien jipproduċu fil-ġuf u mbagħad iweldu hawnhekk sewwa the land of milk and honey hawnhekk il-klaustrum huwa Santa Claus illi meta jitwielet, meta titwielet inti meta tieħu l-arti mweda, ġifieri meta tiskopri lilek innifsek, meta ma tibqax, meta inti taħrab minn nasba tas-sistema. U s-sir taf li innifsek, meta tintaqam jak innifsek u tgħid mela all right. Issa jiena veru b'saħħti, għalhekk il-kruċifissjoni hija issaħħek għax il-kruċifissjoni hija ħajja. Mhijiex il-mewt, però biex lilna jiddevjawna mill-verità. Biex jiddevjawna mill-verità, lilek taw is-simbolu taw ruħ. Ħalli inti ma taraħx minn l-aspett kif suppost taraħ minn l-aspett ħażin. Inti għandek reverse symbolism f'kollox, li swastika għal-mod tal-kelma. Edan verted, eżempju. Anka il-Baphomet huwa misinterpretat totalment. Jgħidulek demonju, għalxiex id-demonju, dak huwa simbolu tal-alkemija, l-opposti. U il-Night Templars ħarġu biedak. Asterġa. Le, xin-Night Templars dak antikissimu. Dak simbolu antik, dak simbolu qed tispjega l-ermetiċiżmu, qed tispjega Trismegistus għal-mod tal-kelma. Mux amalgamaw kollox ġodi l-istatwa biex Eżatt, il-ħajja. Inti meta tiskopri il-ħajja x'tagħmel kif għalxiex l-okkult, għalxiex il-bażi prinċipali tal-okkult huwa l-alkemija. Għax l-alkemija inti qed taqbad il-ħajja, tesperimenta fil-ħajja u inti qed tammalgama ċertu affarijiet ma' xulxin biex tilħaq ċertu livelli, biex tissaħħaħ lilek innifsek, tifhem iżjed l-environment ta' madwarek biex inti tkun tista' timmanipola l-ħajja, tista' timmanipola kollox għal konvenjenza tiegħek, però minn aspett tajjeb, minn aspett pożittiv. Però dawk li għandhom irriedni f'idejhom qed japprattikaw l-okkult. Qed jimmanipolaw il-ħajja għal konvenjenza negattiva tagħhom. Għax huma inti meta inti tidħol fin-negattiv ħadkun b'saħħtek ħafna. Għax ħadkun b'saħħtek. Għax in-negattiv huwa dgħajjef, jekk żammejt il-poplu kollu injorant, mela n-negattività qiegħda superjuri. Sewwa, però meta tajjeb jola il-ħażin mhux se jlaħħaq fis-saħħa minn aspett ta' saħħa ma' tajjeb. Sewwa għalhekk irid iżomm għax immaġina inti ġieli smajta dik l-istorja u nkella dik l-interpretazzjoni bħal meta jgħidulek jekk kont xi ħaġa tagħmel kuntatt ma' ċertu spirti u jipprovdulek. Qed tifhimni dik hekk tkun qed tiċċitja. Għax minflok ma tkun qed tagħmel l-affarijiet bil-passjoni u b'xogħolok, inti qisek qed taqbes il-kju u ġibthom l-affarijiet. Biċċitjajt fottejt. Għalhekk ħafna minn dawn in-nies li qegħdin fis-sistema ta' blawiċ qegħdin f'relazzjoni u affiljati ma' ċertu ċrieki li jinteraktjaw ma' ċertu entitajiet. Għax jipprovdulhom. Xtaqt insaqsik ħaġa. Anke hawn Malta ġifieri. Qed nitkellmu fuq dil-biċċa tax-xogħol. Ma nafx xem possibbli, ma nafx jekk hux ħanejlek ċuċata sewwa, ħanaqbiżlek fuq xi ħaġa totalment differenti li ma qisha għandha x'taqsam ma' dil ħaġa. Jiġifieri jiena at this point
At this point la rajt il-UFOs. Qed jirnexxilna nagħmel out of body experience. U ċertu affarijiet oħra. At this point, what else is there? Allora fl-alkami qed nipprova nidħol naqra żgħira. U skoprejt eżempju li early pyramids kellhom passaġġi ta' alkami biex jigwidawk għal-mewt. It-triq għal-mewt. Sawa? Meta tgħid passaġġi tal-alkami x'ġifieri imma? Hemm spells mal-ħitan tal-early pyramids fejn dan jigwidak kif inti għandek navika fl-underworld fi The Book of the Dead issibhom dal-affarijiet miktubin. Il-Book of the Dead huwa part tat kwarti minnu huwa meħud minn hemmhekk mill-Eġizzjani. Ma il-fatt huwa li fil-piramida m'hemm xejn miktub. Mhux ejja ngħidu mhux daw il-piramidi l-kbar, il-piramidi żgħar hemm xi early pyramids, ġifieri mhux dawk il-piramidi. All mhux ta' Giza. Mhux ta' Giza, le nitkellmu biex niftehmu hemm minn fuq minn mit piramida u plas li qed iridu jiskopru. Mhux hekk. Għadhom skoprew tlieta s-sena l-oħra fejn xulxin. Imma hemm passaġġi mal-ħitan hieroglyphs. Fejn da jispjega kif inti għandek tinnavika, ġifieri da ħassib minn irid ifittxu ġifieri jfittex The Book of the Dead, hemm translation tiegħu minn hieroglyphs għal plus li jżidu miegħu wkoll għax inti il-lingwaġġ mhux dejjem jiġi interpretat. Tispjegaw iżjed fid-dettall għan-nies tal-lum. Bej wieħed u ieħor. Jiġifieri inti taħseb li aħna peress li tiżommuna fil-ħażin, fil-negattiv, sawa? Taħseb li jekk aħna nerġgħu immorru lura u niskopru daw l-ispells u l-affarijiet l-oħra, taħseb li bniedem javvanza l-qudiem, jista' jkun happy iktar, jista' jkun aħjar. Ħanajdlek. Forbidden knowledge. Eżattament. Ma ta' tgħid titmur lura f'liema sens. Eżattament kif għax dan knowledge qiegħed għal daw li qiegħed hemm fuq u qed jiċċitjaw. Fil-verità mhux qegħdin hemm fuq daw, il-misfel taħt nedin. Hija. Imma għax qabdu daw, ħadu l-armi għamluhom tagħhom, meta ngħidlek ħadu l-armi ġifieri ħadu n-natura f'idejhom, qed jagħmlu li jridu biha, għalhekk jissuppressawna lilna ġifieri. Ma nistgħu nerġgħu mmorru nirranġaw dis-sitwazzjoni jew bil-forsi rridu nibqgħu hekk. Ngħidlek. Tru għalkami jew affarijiet oħra. Mela ngħidlek, mela il-mod kif nifhimha jiena. Mela, ħanibdew mid-dinja. Mela, id-dinja, għax jiena dejjem inħobb nispjega mitluq mill-bidunet, għax ma nistax nibdielek eżempju minn nofs il-ktieb biex in-nies ikunu jafu x'qed ngħidu. Ħanibdielek mill-mitluq sewwa. Mela, skont Kevin, ġifieri tajt li dan huwa boom verissimu. Verbatu jew x'inhu. Le, mhux verità, kif inħossa jiena, issa jiena li din verità. Mela mhux il-verità ta' kulħadd. Mela id-dinja għalija, mela kull dinja għandha ir-raġunijiet tagħha. Sewwa, jiġifieri fis-sistema solari għandek ekosistema. Fil-galassja għandek ekosistema. F'supergalassja għandek ekosistema. Fl-univers għandek ekosistema. Qed tifhem jiġifieri dawn l-ekosistemi kollha individwali jekk taqbadhom f'daqqa għandek ekosistema universali illi waħda aqqas jekk ikollok ekosistema ta' sistema solari jekk din tmut ħajkollok problemi immaġina inti marritlek kilwa eżempju. Qed nipprova nipparagona l-univers ma' ġisem tal-bniedem jiena jekk marritlek kilwa ħatibqa' sejjer. Jekk ma jkunx hemm intervent mediku, tajjeb, issa jekk inti se taqbad nitfa' l-istess aspett fl-univers, jekk inti se jkollok galassja mhux qed tiffunzjona, ħajkollok il-problemi għax dik għandek l-ekosistema se jkun hemm interruzzjoni fl-ekosistema, se jkollok il-problemi. Sewa sakemm l-ekosistema stess ma tiġġenerax u tħossib li l-annifisa terġa' tirreplika u tiġġenera illa il-ħajja hija tal-blieħ. Fil-verità nsibuha fil-ġisem stess, reproductive sex. Proset, daqshekk. Ġifieri jekk ma jkunx hemm intervent minnaħa tal-ekosistema stess, sewwa jekk ikun hemm xi ħaġa li titwaqqaf l-ekosistema stess milli tikkompli tiffunzjona ħajkollok problemi kbar. L-istess fil-ġisem bħal meta inti tibda tieħel imbarazz bħala ikel u aħna nibqgħu sejrin taħt l-art fil-verità m'intix qed
tieħu nutrienti neċessarji l-ġisem għandu bżonn. Issa, mill-aspett ta' dinja però, kull dinja għandha l-identità tagħha, għandha l-konxu tagħha u għandha r-ruħ tagħha u għandha wkoll il-ġeneru tagħha, meta ngħidlek ġeneru mhux fis-sens ta' sesswalità, il-ġeneru tagħha. Bħal meta inti għandek eżempju l-iskola, is-sistema skolastika, mela għandek is-suġġett tal-matematika, għandek is-suġġett tal-filosofija, għandek is-suġġett tal-chemistry għal-mod tal-kelma. Issa kull dinja għandha suġġett, għandha ġeneru, għandha suġġett. Id-dinja tagħna, is-suġġett tagħha hija l-emozzjoni. L-emozzjoni. Issa, aħna qegħdin dejjem kif inħares lejja jiena mill-perspettiva tiegħi. Aħna qegħdin hawnhekk ila li għażilna li nkunu hawnhekk. Però dawk in-nies illi fl-evoluzzjoni spiritwali tagħhom ma waslux fejn wasalna aħna llum. Fis-sens għax minn aspett ta' poplu, dinji, mhux kulħadd qiegħed fl-istess livell ta' konxu. Nemmen dik għax. Le, mhux kulħadd qiegħed fl-istess. Infatti dawn in-nies li jmeru, dawn in-nies li għadhom jiddependu li qegħdin f'dik il-babil reliġjuża, dawk għadhom ħafna lura minn l-aspett ta' konxu mill-evoluzzjoni. Dawk in-nies illi ir-reliġjon warbuha fil-ġemp u qed ifittxu affarijiet iżjed sofistikati, qed ifittxu iżjed in-natura. Mhux qed ngħidlek li r-reliġjużi ma jfittxux in-natura qed ifittxu l-verità fin-natura ma' din id-darba. Mhux eżattament warbuha qiegħda hemm fuq il-mejda, ngħidu hekk. Le, jiena warrabta. Jien m'għandix bżonna reliġjon. Le, mhux jien m'għandix reliġjon, imma l-iskrittura ma warrabtix. Le, l-iskrittura mhix reliġjon. Le, ma min jassoċjali eżempju l-iskrittura. Ma dik is-sistema qartlek. Eżattament, biex is-sistema bella tielek isma' dik il-kelma talla. Dik rid nasal. Hija veru l-kelma talla, għax Alla huwa n-natura. U hemmhekk hemm ktieb naturali, għandek ktieb illi għandek id-dettall kollu li tipprovdilek in-natura biex tiskoprilek innifsek. Però aħna qegħdin hawnhekk minn aspett ta' evoluzzjoni biex nasal għal punt tiegħek. Aħna maħniex qegħdin fl-istess livell bħala poplu dinji. Għandek nies li qegħdin hawn isfel, għandek nies li qegħdin hawn, għandek nies li qegħdin hawn, għandek nies li kulħadd livelli differenti ta' konxu. Qed tifhem? Issa, dawk in-nies li qegħdin fil-livelli baxxi, dawk li żjed nies li taqbżilhom iċ-ċinga, dawk in-nies li l-emozzjonijiet jagħmlu bihom, dawk in-nies li isawtu l-mara jew ir-raġel, dawk in-nies li jixorbu ħafna, dawk in-nies li għadhom ma ndunawx minn huma. Għadhom impriġonati fl-imbarazz li qed tifrilhom is-sistema. Sewwa allura inti fil-verità dek ma tafx minn inti. Meta inti titla' ċertu livelli tibda tgħid jiex nambih ix-xorb. Qed ikissilli ġismi x-xorb, is-sigaretti x'il Madonna nambihom. Qed ikissruli ġismi t-tempju tiegħi. Ma għadni lura jien. Tittaċċetta men. Tittaċċetta. Għax kultant insibha bħala escape, ifhem. Iva, imma dik mentali. Għax moħħok għandu bżonn is-sigarett minn għalik. Le, mhux għas-sigaret. Mhux għas-sigaret. Sigaretti serġaq bat-tempejja. Hemm eżempju kultant ikolli bżonn nimpejja b'xi joint jew. Ma ħanajdlek, taffetwa ħafna, però inti xorta teqret it-tempju tiegħek. Minn aspett ta' dimensjoni. Meta nitkellem ma' nies eżempju ngħidulhom da jgħidu li inti you define addiction għax eżempju nagħmel żmien inkun għaddej gazda u mbagħad nagħta kollox hekk. Tara inti għaddej fi tranzazzjoni qed tipprova toħroġ. Għax qed tinduna li qed tagħmel ħażin. Inti ankonxjament qed tiġġieled miegħek innifsek. Qed tifhem ma tafx li qed tagħmel għadej int. Qed tipprova taqta' l-affarijiet li qed jeqrduk u fl-istess kien moħħok qed jidħollok fin-nofs tiggambetta u dik il-gambetta stessa terġa' tqum u ħadd tipprova tirrealizza, però il-moħħ tantu kompless. Meta nkunu għadna f'ċertu livelli illi hu over. Però inti meta tibda tiela ċertu livelli, il-moħħ tibda tużaħ sew u jibda jiffunzjona iżjed b'mod b'saħħtu u b'mod healthy. Il-moħħ, għax inti il-moħħ ovvjament qed jevolvi miegħek. Bħax-xadin eżempju, immaġina inti. Għal-mod tal-kelma insieħ ix-xadin. Dik kazzata kienet semmit 10,000 sena ilu. Il-bniedem ma kienx bħalma illum. Naħseb kien aħjar. Le, ngħidu minn aspett ta' jinnaf, minn aspett ta' demokrazija. Sewwa,
fis-sens demokrazija ġifieri affarijiet morali, affarijiet twajba, affarijiet pożittivi sewwa. Dak iż-żmien kienu jissakrifikaw l-annimali. Eżempju, illum noqtlu l-annimali biex nikluhom. U l-mod kif isir il-qtil jiena għalija huwa tal-biża' xokkanti. Tgħid l-allura ma tikolx annimali, però jekk dik il-perspettiva moħbija minni kif joqtlu l-annimali jiena komdu nikollhom l-annimali, però mista tiġi toqtol għallax baqra qudiemi u tiskarna qudiemi u bad ħanieħu pjaċir niekoll il-laħam tagħha. Le, qed tifhimni, però dak iż-żmien kienu jagħmlu dawn l-affarijiet u qisu xejn mhu xejn. Jiena laħaqthom dal-affarijiet ġifieri ġili. Jiena timpressjonani. Meta kont antizziti pereżempju ġili rajta taqtalhom rashom hekk tiġix. Le jien timpressjonani. U kienet taqfilhom ġo borza taż-żibel, ġifieri, taqfilhom rashom ġo borza taż-żibel, taqtalhom rashom hekk. U huma jibqgħu jiċċaqalqu jien kont immur niftaħ il-borza u jitilqu jiġru sakemm jaqgħu. Naf li hija krip il-ħaġa, ma jien kont żgħir. Jiena taqara. Pereżempju ġili rajthom joqtlu montum meta kont żgħir. Rajtu joqtlu montum. Issa meta bniedem. Rajthom joqtlu żiemel. Sewwettejt, eżatt. Inti meta kont tara dawn l-affarijiet ma kontx sensittiv. Jiena meta bdejt illa fil-livelli tiegħi fl-evoluzzjoni ta' din il-ħajja biss, tant sir sensittiv. Illi nitħassar il-ħajja nitħassara. Taf meta ġejt sensittiv? Meta kelli pakka gall u mitfidi men, u mid bidmuħ fajnej, għax naf li kien ħobni dal-pakka għal, naf li kellu emozzjoni. Le, ma dik ħaġa oħra għettejt, għax dik xi ħaġa li rabbejta int, ħloq relazzjoni magħha. Dejt ngħid, għatnejla kien letteralment kien jitfidi dal-pakka għal men, bidmuħ fajnejh. Ija, ma dik xi ħaġa oħra. Ħassejtu men li. Jekk tara l-mod tal-kelma tiġiġa joqtlu issa. Xi tħoss ma tħoss xejn għalija li tiġiġi tgħid li tiġiġa. Tiġiġi nħobbhom ifhem. Wara ta' nsemmilek ulla innaf ħanżira l-mod tal-kelma. Tħobbu wkoll ħanżir. Le, ħanżir ma niklux jiena. Imma għajna le, ħanżir, qed tara ħanżir qed joqtlu ħall-ikel. Jien narax. Iddejjaqni llum il-ġurnata. Żgur iddejjaqni ħafna. Jiena għalija isek qed toqtol l-istess bħal bniedem. Ejwa ta' eksirt neħossa. Qed tifhem mela dik diġà taħdem fik inti. Nies illi tgħidli allura għax qara, tanti komplessa li jidħlu ħafna affarijiet fiha, tgħidli hemm hawn nies reliġjużi, għax inti qed tgħid li r-reliġjoni żommok hemm isfel u fl-istess kien dawn huma sensittivi għal ħajja. Permetti li waqta nispjegadi. Dawn in-nies illi jħossuhom hekk għax għandhom tilwima ġo fihom. Sewwa, dawn in-nies, eżempju jiena ntqajt ma' nies. Riċenti ta' ħafna saru jafu bija fuq xiex nikteb u javviċinawni huma għal-kodba. Huma ikunu kattoliċi, però esposti li jassorbu affarijiet oħra. Ma jfissirx li għax int kattoliku mel inti tellajt ħajt madwarek u inti ma tista' tassoċja ruħek ma' xejn u taffiljara u toħroq relazzjoni ma' xejn iżjed għax inti minn għalik illi r-reliġjon tiegħek sibt verament lil Alla? Le. Allura dawn in-nies fimt li huma devoti lejn ir-reliġjon tagħhom fl-istess ħin qed ifittxu affarijiet oħra mhux għax huma nies ħżiena jew qed jippruvaw jiddevjaw mir-reliġjon tagħhom, le. Illa x'qed jevolvu. Issa meta jasal iż-żmien dawn jgħidu okej, mela anke jien għaddejt minna di. Mhux qed ngħid ir-reliġjon hija xi ħaġa negattiva ta' biex ma jifhmunix ħażin in-nies. Qed tifhem ir-reliġjon hija xi ħaġa tajba għal dak iż-żmien. Meta jiena kont nipprattika reliġjon għal mod tal-kelma. Il-fanatiżmu ħażin. Eżatt. Però jiena dak iż-żmien kelli bżonna reliġjon. Illum m'għandix bżonna, però ma jfissirx għax issa ma għandi bżonna ngħid ħażina. Le, mhix veru, jien mhux qed ngħid li hija ħażina. U jew inkella ngħid li dak ir-reliġjon hija tal-injoranti le, litteralment il-bot minn hekk. Ir-reliġjon hija fażi bħal affarijiet oħra. Qed tifhem, inti mbagħad meta toħroġ mill-fażi ta' reliġjon, mill-fażi reliġjuża, sa tgħaddi f'fażi oħra, però dik kienet tajba biex mexxietek għal pass li jmiss. Jiena llum il-ġurnata sirt iktar kawt f'ħafna affarijiet. Pereżempju, noħsib li ma nifis fjuri u affarijiet oħra. L-istrina proset, għaddejt minna dik qabel iwa, naqbel miegħek ħafna. U issa llum il-ġurnata minn doqbot. Qed biex qed tissemmija. Għax realistika jidaw jaddu minna ħafna nies infatti. Kif sirt naħsebha fuq il-mewt, jiġifieri m'għandniex nikbi meta jmut li xi annimali jew xi m'għandniex issa jisni sibt way wara li qed nagħmel din out of body experience fejn naf li
jekk xi ħaġa li jalqalbi ħatmut ħad titlaq din id-dinja naf li sejra x'imkien vera safe. Daqshekk, jiġifieri naf li issa llum il-ġurnata naf li din hija tranzazzjoni u tipo qisni qed għandi. Ħanajdlek, ħanispjega daqsxejn iżjed mod dettaljat kif qed tgħid inti bl-istess ħaġa. Din il-ħaġa għandha split process sewwa, għandek l-aspett fiżiku u għandek l-aspett immaterjali, sewwa għandek il-materjal immaterjali. Mela inti meta tħoss dieqa dwejja għal dik il-persuna jew dak l-annimal li se jħallina għax inti ma tistax tagħmel interazzjoni iżjed miegħu, ma tistax taraħ, ma tistax joħob pjaċir bil-preżenza tiegħu iżjed. Dik iddejqek, ħadd immissjaħ. Kemm annimal u kemm bniedem, però la darba tiġi konxu illi dan ma jfissir miet, jiġifieri x'se jsir minnu. La inti ssir taf la tiġi konxu illi l-ħajja ma titterminax hemmhekk, għall-inqas għandek konsolazzjoni. Però dik iddejqek ħafna illi bniedem minn se taraħ iżjed. Qed tifejgħu annimal li kien tant tal-qalbek kelb fenek jien nafu x'inhu. Dan il-kelb tant kont tħobbu illi f'daqqa minn tista' dik id-distakk materjali minn tista' tara iżjed mista tmelsu iżjed mista jinnaf ma' ħabib, ma' missierek, mommok, moħtok, ma' jinnaf ma' xi ħadd li ma tistax tkellmu iżjed tarah. Dik tal-biża. L-aħħar out of 5. Ġifieri jien ma nistax ngħidlek li l-aħħar 5 out of body experience mela biex tkun taf, provajt nagħmelhom biex nikkuntatti għall-kelb tiegħi imma ma rnexxilix. Ġifieri l-aħħar 5 spiċċajt fuq dik il-muntanja hemmhekk biex nikkuntatti ma' Jien naf persuna. Mux għat nsemmi ismijiet, illi tara ħafna ġifiri entitajiet ta' annimali. Le, nemmen li għaxe, jekk rajt. Rwieħ ġifiri ta' annimali. Iżak bħalna, u. Jien nara nisoħra ta' meta mort hemmhekk fuq dil-muntanja ġifiri rajt nisoħra. Le, mux out of body qed nitkellmu. Kif jekk taraħħom hekk? Mela. Le, jien ma nafx ma. Jien ma rajt ġaqqas. Però darba kont irrakkontajtilkom storja illi meta kont qiegħed kont qed nagħmel lecture su. Meta kont qiegħed nagħmel seminar. Ħasra ma rekordjajthom daw. Sanġin kont irrekordjajt xi tnej, però kienu twal kletzijat u hekk ġifieri. Mhux xorta. Hemm ġieli nsegwu lectures jiena u Mirko jkun 11 siegħa. Imma kelli ħafna tagħmel kważi sentej għaddej jiena mmur irrekordjahom kollha dawk. U kelli ħafna ġifieri kelli ħafna mistiednin kont nistieden hemmhekk ukoll ta' ġifieri. Kien hemm din il-persuna u kont qed nara tħares lejja. Mhux lejja tħares law, jien qed nipprietka. U kull minn flok tħares lejja, kont qed nara tħares daqsxejn law il-tfajla. U varda darba minnhom staqsejt qed tilgħat tara xi ħaġa u kienet qaltli. U fl-istess ħin kienet qaltli li tara ħafna entitajiet ta' annimali li ħallewna ġifieri, qed tifhem? Għax huma bħalna għandhom ruħ bħalna, hawn min jgħidlek ġifieri għandna ruħ. Daw ix-xettiċi jgħidulek m'għandniex ruħ aħna mmutu daqshekk, bye. Jiena naf kemm l-annimali ikunu ħobbok. M'għandniex evidenza dwarha dieta ġifieri. Annimali ħobbok siebi, ħobbok ta' vera annimal men, ġifieri meta ma nafx jekk għandek annimali. Jiena m'għandix l-eddar, inħobbhom ħafna però ma rridx annimali. Sitt klip spiċċajt bitnej issa. Ma nafx kemm il-mittasfur spiċċajt berba, jiġifieri l-annimali għori kim ħabba, men. ħafna. Ġifiri, per eżempju, għandi di l-brendi, jen il-pakka galla l-makaw tijaj, tipo, għasin kun ħatf taħt il-bib, ma jkunx hemm ħoss kif immissi ċavetta għal-bib, bub, tisma, għasin dawara ta' ċavetta, kif immissi, taqbad tajat, men, sajan. Ġifiri tħossni, men, dil-ostjas fura. Somehow. L-annimali, ftaqbad tejt, għandhom jillinkjaw ħafna mal-bniedem, anki dawk l-annimali illi ma jorukx, fis-sens, għaw min jgħidlek illi l-qtates, differenti ħafna mill-klieb. Ovvjament. Ġieli smajta fl-alkami jgħidlek l-qtates huma halfway out. Jiġifieri halfway in-naħa l-oħra, ġorrom l-oħra, ġifieri qed josservaw x'inhu jiġri l-rom l-oħra, jgħidu għalhekk ġieli l-qattus ikun qed iħares lejn xi ħaġa, u halfway ġod ir-realtà. Ma daw interpretazzjoni li ma tantx noqgħod norbot fuqhom jiena. Għax da minn qabad daħal ġo qattus u jaf eżatt xi ħossu fejn qiegħed. Dawn interpretazzjoni, però m'iniex qed ngħid li mhumiex veru jew nkella esaġerati. Għax eżempju meta jgħidu li jissakrifikaw qtates li nies min jgħidlek li jissakrifika qtates ma jafx x'inhu jagħmel, ma jafx x'inhu jgħid qtates jużaw għar-ritwal biex ikun ħdejhom biex ikun l-aċċess
għan-naħa l-oħra. Permezz tal-qattus. L-Eġizzjani kienu infatti iva. Le, ma li kont se ngħid jiena għax eżempju ċertu annimali ma jespremux l-emozzjonijiet bħal ma jespremi l-kelb eżempju. Sewwa, jorik il-kelb jolli jdeħek jiġi jitmelles miegħek qattus jagħmilha wkoll. Jagħmilha wkoll qattus. Jirra jaġixxi b'mod ieħor. Għax dan mhux kelb. Jiena kif eżempju l-Makaw tagħmel li hekk tolli idea u jien nagħmilha hekk. Kif nagħmel hekk jiġifieri tniżel idea. Tara, li għax jiena nħoss li l-annimali. Jekk nagħmilha mos soħra ma tniżilx idea. Hemm tnej aġġorament. Dawk nagħmilha hekk. Fimt tniżel idea. Ommi għandha ma nafx mhux pappagall imma naħseb isu pappagall da fih daqshekk jaf jitkellem ħafna. Però anka meta tkun se toħroġ mid-dar, qed jgħidlek ċaw. Qed tifhem mhux dik biss dik ċuċata, imma tinduna meta tersaq lejn il-bieb. Ċaw, qed jgħidlek ċaw daw. Mhux intelligenza dik. Mhux essaċ, le, mhux essaċ, mhux intelligenza, għax jassoċjaw. Le, jassoċjaw. U man train tiegħu jikkopja ħafna li qed tagħmel inti. Le, per eżempju, jekk jien anti. Għalhekk jgħidulek pappagall. Le, jekk ngħidu per eżempju inti għall-mistura. Mġier inti għall-mistura. Mhux qed ngħidlek li m'għandhomx intelligenza ta' però l-intelligenza tagħhom baxxa tkun ħafna. Bħala taċċawl komparat ma' tifel ta' 7 snin. Għalhekk huwa illegali li żżomm ċawla. Kont taf di? Ċawl illegali li żommu għax għandu intelligenza ta' bniedem ta' 7 snin. Iċ-ċawla tista' tgħallem tisraq. Jiġifieri jekk toqgħod torija l-flus ħatmur fuq l-ATMs, toqgħod tistenna n-nies jiġbdu l-flus mill-ATM. Darba rajt video bel-laħni ta' ċawla. U titlaq. Darba rajt video ta' ċawla. Kif kien bħalissa? Redet iġġib xi ħaġa minn ġovazett. Rajtu? Problem solver daw kbar. Dik ċawla ma. Għadik mhux intelligenza. Bħalissa melitu bl-ilma dibxi mod u tellat dik il-ħaġa fil-wiċċ. U ġabet għax il-munqar tagħha ma bidex jilħaq. Titfal ġebelu. Ejwa process. Ejwa tafat ejwa. Zidet il-volum bil-ġebel biex l-ilma jola. Ejwa streħi xi ħaġa kienet għax insejt kif kienet. Limu l-iktar annimal li huwa arkitett tajjeb. Naħseb jiena il-beaver. La safar kollha. Għarajn il-beaver. La safar kollha. Ejwa xieħolqu l-bejta. Mela, l-arkitekt żbar. Għandek laqbuta tal-brimba? Laqqas tibda ma' l-komplessità. Il-brimba? Il-komplessità ta' meta. Le, rajt kif issir id-nisġa ta' bejta tal-bliħu. Komplessità kbira hija enormi. Ejwa. Però l-bibja, għarin il-bibja, il-brimba. Il-brimba intelligenti wkoll. Meta toqgħod mhux għall-intelligenza mod kif imma dik qiegħda fid-DNA tal-brimba. Tinsix li aħna maħluqin. Li eżempju, aħna nimmereveljaw ruħna x'tagħmel il-brimba. Però l-affarijiet li nagħmlu aħna l-brimba żgur mhix se tagħmelhom. Mhux ħadd tagħmelhom, però aħna għandna kapaċitajiet fuq dirt ninkellmek ukoll. Għalhekk aħna wasalna fejn wasalna. Għax aħna għandna potenza kbira fuq l-annimali. Ma taħsibx li tlifna xi ħaġa kbira? Tlifna ħafna. Tlifni għax irridu aħna. Ma nafx jekk rajt it-telepathy tapes dal-aħħar, ma naħsibx. Ma da hemm xjenzati insomma qed jistudjaw daw it-tfal u daw it-tfal li jkunu huma bdew jistudjaw ma' tfal li huma autistic level 2 non-verbal. Daw it-tfal ġifieri ma jkunux jitkellmu l-mezz ta' komunikazzjoni tagħhom. Telepatija. Le, ma kinux jafu ġifieri, da ma' żmien skoprew li daw jirnexxielhom jaqraw il-moħħ tat-teacher, pereżempju teacher tikteb 2 plus 11. Clairvoyance. Issa daw mhux qed jarawha tikteb 2 plus 11. Waqt li tikteb 2 plus 11, daw it-tfal qed jiktbu 2 plus 11 u mhux qed jarawha ġifieri. Jew kell eżempju kien hemm dat-tifel għami ma jara xejn, 0. Kif imiss l-ommu ikun jistaqra l-ktib sieħ. Mux fucking telepatija dik. Ma nafx tissejja jiena. Hemm studju għaddej. Ma nafx tissejja eżatt, però iva, jiena ma neskludix li l-bniedem għandu potenzi tal-bliħ. Li qed tissuppressana s-sistema x'qed tgħidilnitkom ma tiswew xejn.
Jew aħjar, qed suppressana biex aħna daw il-kapaċitajiet ma nużawhomx. Imma ma tidniex nużawhom. Għax hemm business kbir involut. Żomna secluded u minn affarijiet. Tinsiex illi jekk kalma tal-kelma ħansemmi xi ħaġa li forsi tinstema' esaġerata. Ħansemmi teleportation sewwa. Mela jekk inti jekk is-sistema ta' teleportazzjoni teżisti. Minix se ngħidlek li naf. Fuq atom żgħar imma. Le. Nixxielhom jagħmluha. Teleportazzjoni imma dika x'ħarġet fil-pubbliku. Ġifieri taħseb li saret li. 100%. Però jien ma nistax ngħidlek illi rajta. Qed tagħmel transfer ta' data inti, letteralment. Mhix data biss. Aħna mhux qed nitkellmu fuq mobile. Ija, mhux hekk qed tagħmel transfer ta' cells. Qed nitkellmu teleportation materjali li tista' ssir nies jagħmluha. Inti ma nafx hekk smajtx. Infatti, riċentament għamluha minn aspett ta' hologram in-NASA. Il-Microsoft u n-NASA. Ma rajtix. Tellaw il-hologram sa' nies fl-ispazju. Vettura. Vera? Minn 2024, iva. Ma rajtix għastjadi. Ma nafx hekk qatt smajtx The Man Who Stared Goats. Insomma, da The Man Who Stared Goats huwa film. Huwa film meħud minn storja vera, ma ġi twisted ħafna. Hemm id-dokumentazzjoni kollha tal-ġurnalist li nsejt ismu bħalissa. U dak kien Project Stargate. Project Stargate kien qabad daw in-nies li kienu sidekicks, fosthom kien hemm Yuri Gallagher, forsi taf minnu. Dak li għamel il-magicians li għaweċ l-spoons u l-affarijiet oħrek. Qatt ma rajtu dak li għaweċ il-kuċċarina. La. Ta' Matrix rajta dik. Tipo ta' Matrix. U kien hemm minn Ghost One u kien hemm ħafna minn dan nies. Fosthom kien hemm wieħed li rrid jgħaddi minn ġo ħajt. Issa kien jgħidu li kien hemm xi ħadd minnhom irnexxielu jgħaddi minn ġo ħajt. Imma l-oħrajn għax hemm intervisti u taraħħom qal it could happen but I'd never managed to do it. Hekk jgħid wieħed minnhom. Jiġifieri dak kien hemm xi ħadd irnexxielu jgħaddi minn ġo ħajt jekk it could happen. Għax qal everything is made of atoms and atoms ma dik materialization u dematerialization. Ġifieri ma ġoħra dik imbagħad. Għax anki pereżempju meta tara tal-monks u hekk meta jibdew jimmeditaw fuq l-ilma, jibdlu l-istructure tal-ilma kif jidher taħt il-mikroskop. Hija fucking affaxxinanti, ġifieri xi ħaġa hemm li hija intelligenti. Ifhem, in-natura kollha intelligenti. Inti tista' tinterektja ma' fjura l-mod tal-kelma. Fjura għandha intelligenza wkoll. U skulli in-natura kollha intelligenti. Fil-verità il-pjanti huma l-iktar intelligenti għax jevolvu u jaddattaw għal kollox. Ara kemm ilhom jeżistu l-pjanti miljuni ta' snin qabel in-nies, qabel l-umanità, ġifieri, għax kieku kien qabel l-annimali wkoll. Għax inti ma kellek il-dal giant grass. Ara kemm ilhom il-pjanti, jiġifieri, dawk lejja li jikkomunikaw bejniethom ukoll skoprejna. U pereżempju jikkomunikaw żgur. Meta tmut waħda, in-nutrients tagħha titfoħħhom ġol ħamrija u joħduhom l-oħrajn. Ekku. ċiklu. Ġifieri hija intelligenza kbira. Il-ħaġa aħna din ovvjament minn aspett xjentifiku jafu bihom dawn l-affarijiet u ilhom jafu bihom ġifieri snin twal. Nistgħu ngħidu li nistgħu marru s-seklu 17 kienu jafu bihom dawn l-affarijiet u anke ħafna żjed qabel. Eluf ta' snin kienu jafu bihom dawn l-affarijiet. Għalhekk blajnuna tal-internet illum li hija ħaġa tajba illi ħafna minn nies ġew esposti għal ħansejħulhom hekk stramberiji illi 10 snin ilu 20 sena ilu kienu litteralment strambi dawn ma jemnuhomx. Għalma tarkek immorru lura mit-sena u jenna fis minn l-ewwel gwerra dinija. Konna ngħidu immaġina kieku jinnaf jirnexxielek tasal aħna qegħdin f'din il-post fid-dinja, imma immaġina aħna kieku nistgħu naqsmu d-dinja f'inha qasir. Sewwa, illum qulla nagħmluha di. Fit-12 sija. Taqsam l-Ewropa, taqsam l-Asja.
u tasal l-leċinna. Xorta slow, Ejwa, le, Ja, ma jina fil-qoddim. ngħidlek minn aspetta vettura. Ja fil-qoddim. Ħanejlek antik eżempju li tgħid inti qabel konna Le, ma dim it-senilu kienet sci-fi, jew kienet ħsieb. Assa mistenilu, Illum. assa mistenilu, Star Trek, meta kienu jkun hemm dak kelmu fuq ix jismu. Illum għandna l-mobile, għamma tgħid għal madonna kif Ma dik minn aspett digitali, minn aspett teknoloġiku qed tgħid, inti jien qed ngħidlek fiżiku tmur inti minn hawn tmur x'imkien ieħor fit-12 sija, kemm kollha samt 6000 mil fit-12 sija, mhux ċajta. Qabel kienu jasbu pereżempju meta kien hemm tak it-tlelaq ta' karozzi kienu jasbu kif taqbeż 60 km tmut. Ġifieri kollox. Il-medjokrità. Allura meta s-sistema tara poplu medjokru iżjed it-tiħinna ħajibqa' medjokru da, ħajibqa' ignorant. Imma l-internet ħariġna minn dik l-ignoranza. Qed tifhem? Ġifieri hemm affarijiet li huma ħżiena li ma tixtuq qed tibbaża fuqhom, però hemm affarijiet li huma ġenwini fuq l-internet li huma tajbin. U ħafna min-nies qegħdin jarfu x'sarra fil-verità l-ħajja. Qegħdin jarfu kemm hi b'saħħitha l-ħajja, kemm hi l-bot minn dak li konna nitalmu qabel. Għal-mod tal-kelma, fimt? Eżempju. Jien noħodha li tgħidli inti minn dak il-ktieb ta' Serafina ta' meta kien hemm l-Anġlu jdur ma' dik is-siġra tal-irf. Dak tibti tgħid inti Fallen Serafim. Fallen Serafim. Ġifieri hemm tagħmel sens ħafna dik il-ħaġa. Meta tgħid meta kien hemm ix-xabla. Ejwa, x-xabla The Revolving Sword. The Revolving Sword, ejwa. X-xabla dik ma dik kont spjegajta x'inhu s-simbolu tagħha. Qed tifhem? Ġifieri l-istess ħaġa mmejs, no? In a way. Iva, proset. Ekku, infatti dik hekk tissimbolizzek tfisser illi inti għandek ċertu affarijiet li jekk għadek ma wasalx għalihom, hemm xi ħadd illi qed iżommok milli tiskoprihom mhux ħadd tagħmel ħsara lilek innifsek. Però meta tasal għalihom imbagħad mhux se ssib xi iżjed. Ħataqbad u toħodha għax int wasalt għaliha, mel inti ssaħħaħt fiżikament u psikoloġikament lesta ġejt kompatibbli biex taħsor issa. Dik infatti dik is-simbolizmu hekk qiegħed, ġifieri aħna suppost wasalna ħafna iżjed milli wasalna llum. Imma dejjem bqajna pressati jew minn is-sistema. Għalkemm mela naqbdu l-entità tal-Knisja u nisseparawha mir-reliġjon. Inti għandek ir-reliġjon u għandek il-Knisja, żewġ affarijiet totalment differenti minn waħda l-oħra. Sewa, il-reliġjon mhix il-Knisja u Knisja mhix ir-reliġjon. X'għamlet il-Knisja? Il-Knisja ħadet rikbet fuq il-karro ta' reliġjon bħal meta ngħidu issa naf li minnu reliġjuż se jħares lejja bħal qed ngħid iċ-ċuċati. Però minn aspett filosofiku meta inti tuża moħħok biex tittikkalma u btittaħseb biex tifhimha xi ħaġa, mhux tintelat il-Arabja biex tiddefendi r-reliġjon li inti dejjem minn fiha, inti tittikkalma, tikklirja moħħok u tipprova tifhem x'qed ngħid jiena. Mela fil-bidu 1700 sen ilu fil-Kunsill ta' Najsija sewwa ħadu tliet deċiżjonijiet illi bija bidlu l-istorja tad-dinja tista' tgħid. Bħallewna fid-dlamu. Dawn qabdu iddeċidew illi Ġesu ibn Alla. Qabdu iddeċidew għadi. Sewwa, ġifieri dawn saret votazzjoni bejn l-isqfijiet ta' tliet knejjes ewlenin Kristjani, sewwa, għandek l-Ortodossi, għandek il-Kristjani Kattoliċi u l-Koptiċi. Sewwa, dawn qabdu u eleġġew bejniethom illi mbagħad kien hemm ovvjament insejt ismu bħalissa illi kien oġġezzjonati għax qal li Ġesu kien bniedem għaref ħafna, però le mhuwiex Alla u mhuwiex it-tifel t'Alla u dawn ovvjament daru kontrih, fis-sens daru kontrih, ġifieri konfoffaw kontrih biex il-ħseb li għandu u jifgawulu għax jista' jikkontamina barra minn din l-assembleja.
U huma l-votazzjoni kienet maġġuri b'mod ġenerali illi jeleġġew illi Ġesu u t-tifel tal-Alla u Alla fl-istess ħin. Però minn aspett simboliku hekk veru. Minn aspett fiżiku, minn aspett storiku mhuwiex veru, illa li il-Knisja dik li qed biħlek l-affarijiet simboliċi bħala affarijiet storiċi. Qed tifhimni? Jiġifieri il-Knisja tgħidlek, ejwa veru ta' wara 3 ijiem qamm il-mewt. Dik simbolika dik l-istorja. Ejva veru ta' Lazzru għamel 4 ijiem mejjet jinten u mbagħad Ġesu qajmu mill-mewt. Veru dik, mhux qed tgħidlek isma' ħa nispjegaħilek minn aspett simboliku Knisja ħalli tgħinek toħroġ minn nasba. Ma tidekx toħroġ minn nasba u għadhom sal-lum. Għadhom sal-lum jirrepetu l-istess istruzzjonijiet ġol knejjes fil-liturġija għadhom jgħidu l-istess affarijiet u n-nies imsieken ma jafux. Għalhekk jisħnu kontra nies bħali meta nippruvaw ngħidulhom ċertu affarijiet għax ma jafux iżjed minn hekk u joħduha bħala insolenza meta xi ħadd bħali jipprova jgħidulhom xi ħaġa għax x'taħseb li inti kemm int intelligenti l-ħaqt l-Alla int. No, fil-verità ma jesplorawx reliġjonijiet oħra laqqas biex jaraw x'inhu ma jgħidun il-kontraparti, allura nattakkaw il-kontraparti l-oħra. Da f'kull reliġjon ta' Mela ħanejdlek di. Inti tniżżilha li għandek xjentisti reliġjużi? Ejwa, mela da xjentist. Ħafna. Xjentist. Issa xjentist. Le, aħna met nikkritikaw il-ħadd. Aħna tinsemmu punt li huwa fatt. Fatt. Mela għandek xjentist li da jemmen bl-evidenza konkreta, sewwa. Fl-istess ħin reliġjuż. Kif taqbad tispjegadi? Il-Heisenberg effekt taf x'inhu? Ija mela. Dik diġà Alla titfak il-baħar. Li qed ngħidu aħna mela għandek żewġ fatturi illi jiklexxjaw flimkien din spjegajta wkoll fl-aħħar ktieb tiegħi. Mela għandek fl-università għandek żewġ fakultajiet, għandek it-teoloġija u għandek ix-xjenza, dawn it-tnejn rivali ta' xulxin. Jekk naqbad immur fuq xjentist ngħidlu spjegali l-ħolqien, u da se jispjegaħħulek minn aspett xjentifiku. Jekk ħammur fuq teologu ngħidu spjegali l-ħolqien u jibda jsemmilek Alla u mhux Alla u għax Alla u mhux Alla, mela suppost fl-università inti għandek armonija. X'jiġifieri għandek armonija? Il-fakultajiet ma jikklexxjawx ma' xulxin, ma jikkontradixxux il-xulxin. Imma dawn fil-verità jikkontradixxu l-xulxin. Però fl-istess qed jgħidu l-istess affarijiet minn perspettivi differenti. Għandek il-ħolqien. Mela dan kulħadd jaf li kien hawn ħolqien u evoluzzjoni sewwa, però dan qed jispjega minn aspett ta' fidi. Illi din il-fidi għandha affarijiet realistiċi wkoll, però l-interpretazzjoni hija ħażina. Imbagħad għandek ix-xjentist illi qiegħed jibbaża kollox minn aspett ta' evidenza li sa ċertu punt hija tajba kollox ma tistax tipprova kollox bl-evidenza sewwa. Li mħabba ma tistax tagħti spjegazzjoni tagħha b'mod evidenti, ma tistax sewwa. Id-dwejja ma tistax tispjegaħ b'mod evidenti, jiena nista' nispjegalek x'qed inħoss, ma nistax nurik x'qed inħoss, qed tifhem ġifieri dik, ix-xjenza ma tistax. Għalissa forsi jista' jkun hemm xi mod kif jispjegaw dal-affarijiet ukoll. Però il-ħaġa hi illi jiena skoprejt u rrealizzajta di illi dawn it-tnejn jekk se jibqgħu jagħtu fil-pubbliku kontra xulxin għax Alla ħalaq u liħor jgħid mhix veru evoluzzjoni. Meta dawn taqgħadhom flimkien ix-xjenza u t-teoloġija taqgħadhom flimkien, għandek it-tweġibiet kollha mbagħad. Taf x'inhi l-ironija li naf xjenzat reliġjuż għall-ostja u ħadha vera ħafna kontrijas kellimni iżjed. U mbagħad naf x'abad il-dawl li studjaw it-teoloġija u kollha ma jemlux falla. Dik hija fucking stramba, nistax nifhimha. Ma jemnux x'jiġifieri ma jemnux falla. No, kollha meta nistiden xi teologu biex jiġi hawnhekk niddiskutu hekk jgħidlex ma rridx naffettwa l-istudenti u dan u hekk li jkunu qed jistudjaw. Però mbagħad meta staqsihom meta nibdew nitkellmu fil-privat u hekk le ma jeżisti xejn kollu bullshit. Mela dik nista' nispjegaħilek ukoll. Ma jfissirx li għax teologu
Naf qassis li huwa. Mela, ħana ngħidilek minn naħa tiegħi wkoll jiena. Minn naħa tiegħi. Jien dħalt ħafna reliġjonijiet differenti. Ma jfissirx li reliġjuż. Mhux hekk? Qed tifhimni ġifieri jekk persuna jistudja t-teoloġija, ma jfissirx li dan għax jemmen għax għandu kurzità. Qed tifhimni ġifieri di jista' jispjegaħlek teologu stess, jgħidlek jiena jinteressani s-suġġett. Għax inti minn dan is-suġġett tista' titgħallem affarijiet oħra, inti mhux qed titgħallem ir-reliġjon kif tkun segwaċ, popazz, kemm jgħidulek baxxira se tuqa' tal-kubtejk u tuqa' tal-kubtejk. Inti minn hawn se tużaħ bħala stepping stone għal xi ħaġa oħra. Mhux minn ħabbis tal-mod tal-biblika. Imma t-teoloġija għandha x'taqsam mal-Bibja. Ma mhux b'dan dik biss, eżempju meta ġieli ddiskutejt ma' xi ħadd li studja l-Iżlam. U stess għalli eżempju għalli li ħafna mill-Musulmani għas jafu għaxi jitolbu 5 darbit kull jum. U mort meta beda jispjegali għaxin, oraj, taħad aqraħ il-Koran, ma m'intix ħatifmu l-istess bħal Bibja dan. Meta huma kienu jitolbu 5 darbit kull jum, dak kien bħal tipo training biex tistreċċja u tkun preparat, tkun kmieni, ma jmurx ladu jattakka qabel. Huwa mod militarizmu l-ewwel parti tiegħu ta' kif inti tqum titnaddaf waqt li titlob, jiġifieri hemm skop għal kollox. U li da joħduh verbatim ma jkunux jafu x'inhu eżattament x'hemm fit-tekst, allura tiġi misinterpretata. Le tagħmel ħafna sens li tgħid inti. Iva, rutina li ma' żmien ġiet distorted ta' veru u tilfet l-oriġinalità tagħha bħal meta ngħidu aħna eżempju bħal meta nirreferu għal dik l-istorja mitoloġika illi Alla qabad il-ħamrija mill-art nefaħ fiha u kreja persuna tad-demm u l-laħam. Tgħidli qabad spjega din minn termini li aħna nistgħu nifhmuhom. Jista' xi ħadd jagħmel xi ħadd ieħor mill-ħamrija? Tgħidli kif jista' tgħidli imma minn aspett reliġjuż ejwa tax Alla jista' kollox. Alla jista' kollox. Qed tifhem? Però meta taħseb fiha din l-istorja, inti x'għandek hemm? Inti għandek storja. Meta bniedem tinsix il-Bibja hija riplit mimlija bis-simbolizmu. Anka fil-klim stess meta jkun hemm dialogu bħal meta eżempju jgħidlek Mose jgħidlek mit-trab ġejt u fit-trab se terġa' tmur. Mela it-trab x'inhu? Ert. L-ħamrija. Mit-trab ġejt u mela il-mod kif qabad il-ħamrija dik tfisser li aħna magħmulin mill-materjal. Il-materjal. Sewa, mela l-aħna materjal, aħna insostnu lilna nnifisna bil-materjal. Għax aħna materjal. Bil-materjal li tipproduċi din id-dinja. Mela aħna ġejna mid-dinja. Nieklu l-prodott tad-dinja u x'inneskalu nerġgħu nirritornaw fid-dinja. Mela is-simbolizmu hemm qiegħed da mhux veru letteralment qabad il-ħamrija nefaħu ġib bniedem. Simbolizmu ċiklu, għandek ċiklu. Illi meta qabad l-art, il-ħamrija l-art, ġifieri l-art hija l-ħajja. Aħna riċiklati. Bħal meta semmejt inti, meta jikkomunikaw il-pjanti, meta mietet waħda ħallet l-affarijiet tagħha, pop u ħaddithom l-oħra. Ċiklu. Nutrients. From dust to dust, ċiklu l-ħin kollu. Jista' jkun tfisser rikarnazzjoni wkoll? Dik minn aspett spiritwali. Terġa' tmur inti eżatta. Minn aspett spiritwali, però minn l-aspett materjali dik li tissimbolizza meta jgħidlek il qabad il-ħamrija nefaħ fiha. In-nefħa tissimbolizza r-ruħ, il-ħajja. The breath of life. Il-ħajja r-ruħ, però il-konxu huwa xi ħaġa oħra. Il-konxu huwa l-ispirtu. Huwa l-kuruna. Kevin. Edna ħafna u ma tħannix fil-dokumentarju fil-xismu. Issa podcast ġejja oħra. U nidħlu iktar. Dokumentarju? Dokumentarju. Tagħna. U l-ktieb irridu nidħlu iktar fih. All right. Għax ma tħallna xejn, missejna xejn fuq.
Jiena Fil-verità. biex ngħid il-verità ma nixtieqx nagħti ħafna dettall. Le, biex intu għom naqas Iva, mela, le, intuhom. Għassanna wahda ħandru koll jaw għadaqtu koll. U forse nerġaw nġibu l-kit maħna u koll. Iva, mela, le. Mela. Naf li tkun interessanti u nħodu għost kleta fl-ingġi. Jiena taf xi darba nixtieq niddiskutu, kelli jiena kelli jiena nista' ngħidlek illi mhux kull teorija, però kull ħsieb li ġieni f'moħħi biex nipprova nikteb ktieb fuq xi ħaġa u nkella l-inqas teorija, nkun rid immur fil-post. Biex noqgħod nispekola minn Malta. Eżempju, jekk jien naf rid nikteb fuq Delfi, mort Delfi. Jekk rid nikteb fuq Göbekli Tepe, mort Göbekli Tepe, mort it-Turkija. Mort fil-post? Ejja mela. Astja. Jekk eżempju rrid nikteb hawnhekk dan il-post li se nsemmi mort darbtejn. Jekk għal-mod tal-kelma rrid nikteb fuq René Le Chateau, mort René Le Chateau, Franza. Qed tifhem, inħobb immur hemm fl-istess kien isservini ta' vakanza, u mmur bil-familja b'kollox, qed tifhem, però mbagħad inkun irid immur nesperjenza in situ, rrid nieħu n-noti, nieħu r-ritratti u noqgħod hemmhekk. Tuħu l-vibe tal-post. U fl-istess kien nitkellem man-nies tal-lokal. U dik tgħinni ħafna jiena, għax jekk inbilli jien ħanoqgħod nispekola mid-dar. Qed tifhem, dik inħobb dik l-interazzjoni bejn immur fuq il-post propja. Ovvjament jiena kieku nixtieq immur għax jiena ktibt ħafna l-Iżrael qatt ma mort. U ktibt ħafna fuq l-Iżrael sewwa mit-testi bibliċi ovvjament u minn testi antiki oħra. Eżempju fuq il-Mesopotamja ktibt ħafna wkoll qatt ma mort. L-Iraq u l-Iran qatt ma mort. Ma dak postijiet daqsxejn estremi biex għax jaħsbuni xi spija Amerikani jew Ewropew. Qed tifhem, allura daqsxejn estrema. Ġifieri, ktibt dwar ħafna postijiet fid-dinja u ma mortx għax ovvjament jew ma stax jew għax kien hemm xi triq twila x'jiena vjaġġ twil idejjaqni, eżempju. L-iżjed vjaġġ twil li mort kien ta' 6 sigħat. U xorta ġieni f'jumejn kelli nagħmlu dan il-vjaġġ meta kont mort Canary Islands ġifieri fil-Atlantiku fejn il-Marokk. Kelli mmur l-Ingilterra sewwa għandek 3 sigħat għal Londra u mbagħad minn hemmhekk l-għada badna 6 sigħat jew ma nafx kemm kienet għal Canary Islands ġifieri. Kienet vjaġġ twil u imrat ħanejlek għax jiena Alright, naqra ktieb, però mhux qiegħed fl-ambjent tiegħi. Illi qiegħed fl-istadin u qatt naqra l-kwiet. Nixtieq umur hemmhekk fis-72 għajew fuq. Canary Islands. Canary Islands. Fis-72 għajew fuq. Veru? Ejwa, għalhekk nixtieq umur hemm. Għax naf fejn qiegħed il-post. Hemmhekk hemm xi 4 gżejjer jew 5. Jiena Tenerife kont mort. Ma naf fejn il-post fuq il-mappa tgħidlix jismu mal-post eżatt. Però naf fejn waqa' għax kien hemm fas kbira fuq. Veru? Ejja, fis-72. L-ikbar gżira minn Tenerife, dik fiha naħseb fiha xi 4 darbiet daqs Malta. Ostja. Tenerife hija xi ħaġa hekk insomma. Mhux darbiet daqshekk 4 darbiet. Le, mhix żejra, fem żejra, però ħdejna kbira hu. Ħdejna. Kevin, nirringrazzjak. Grazzi lilkom l-aħwa. Għalli jmiss, żgur. Nirringrazzjakom tal-li segwejtuna saw nispera li sibtuha interessanti. Narakom, guys. Kemmilna ngħidu. Ħadd bażm? Mela.